Tio! Fiż-żożija kulħadd jagħmel dawk il-ġennati. Ġellidni mal-mara, Frank. Kienu mill-ewwel jippuxxjawni biex inkun preżentatur differenti. Terry fir-radio huwa jiena l-Godfather konna ngħidu. Għalli jekk tista' don't fuck it up. Sfida qatt ma beżżatni. Jiena dejjem hemmint li jekk xi ħaġa taħdem għaliha. Dik switni ħafna ħbiberiji. U aktar faċli taħdem hemm milli taħdem f'realtà lokali kultant. Stressanti ħafna l-affarijiet. Tlajt bix-xahar u nżilt minn ajru. Mela, l-podcast l-lum għandi ħabib tiegħi, Frank Zammit, persona li magħrufa fuq it-televizjoni, fil-radio, so ħanabdu naqra l-biografija tiegħu, anke min jaf il-Frank jaf li għadda minn periodu pereżempju fej kellu diffikultajiet anke fis-saħħa mentali, ħanispro daw l-affarijiet, nistaqsi wkoll speċa x'waslu biex jażel din il-ħajja pubblika. Garantilkom ħajkun podcast interessanti ferm. Qabel ma nibda nixtieq nirringrazzja l-kumpaniji li ituna daqqatit biex ġimgħa wara ġimgħa nkun nistgħu nkomplu waslulkom dan il-proġett li aħna nagħmluh b'ħafna pjaċir u b'ħafna commitment. Dawn il-ħbib tagħna huma l-Alberta, l-Garmin, nirringrazzja l-ISS, il-Pat Artisanal, il-Browns, nirringrazzja l-Maple, Melita, Defender, Wellbees.mt, nirringrazzja l-Business Labs minn fejn operaw u nfakkarkom il-koll jekk tixtiequ issegwu l-iżjed dibattiti eċitanti u pertinenti fil-pajjiż bħalissa, żuru il-paġna tal-Kazin fejn Mat Times qed nagħmlu din il-kollaborazzjoni għal dawn id-dibattiti insomma li huma għal-qalbna u għal-qalbna ferm. Patreon.com/Joel Mallija, jekk tixtiequ tkunu parti mill-komunità tagħna, il-komunità illi hija s-sinsla ta' dan il-proġett. Mela, minn ħadd daqshekk ara tlaqna issa jien u Frank. Frank, kif inti? Jien all right inti? All right, sieħbi sta kemm qawwi daleħnu madha. Il-radio voice dik. Il-radio voice. Hija xi ħaġa li tallimt? Naħseb bizmin indejjem konni proġetta, ġifieri jekk titkellem dwar teatru, jekk titkellem dwar animation, jekk titkellem dwar radio, kollha kemm huma l-vuċi hija part importanti. Pjuttost għandi problema li jinnajjat ħafna biex nitkellem. Kultant nipproġetta wisq. U minn dejjem kellek? Ija ta' minn dejjem kont kif jgħidu bl-Ingliż I like to make my presence felt, ġifieri minn dejjem kont wieħed minn dawk li nħobb hekk. U din hija tema rikorrenti anke pereżempju l-iskola? Imma l-iskola speċjalment San Luigi kont pjuttost wieħed minn dawn li naħdem minn taħt. Kont il-mafja minn taħt jien, ma kontx. Tina naqra ta' eżempju. Le, għaliex ħanajlek, jiena rrid nammetti li jiena ma sbieħx ma' żmien. Jiena meta kont iżgħar kont iktar gustus. Iż-żmien ta' qabel il-pubertà kien iż-żmien fejn kont nider vera Anġlu vera innoċenti. Sewa. And I used to get away with murder. Tajjeb. Għajnejja blu, daw l-affarijiet kollha jgħinu. Fimt, mill-pubertà li hemm badna triq tan-niżla. X'inhi xi ħaġa li mhux suppost kella id-dinja ta' direk li x'hemm għadditilek. Ħanajdlek, San Luigi waħda f'waħda. Praspar. Però fl-età, fiż-żożija kulħadd jagħmel dawk il-ġennati, ġifieri kien hemm naħseb ħafna opportunitajiet fej kelli għalfejn niġi mċanfar ta' xi ħaġa li għamilt ta' kont żgħir ċuċati li konna nagħmlu taż-żgħażagħ ta' ġifieri tixrob wisq, titkessaħ iż-żejjed jew forsi tkun qiegħed tom ma' sħabek u taqbes minn x'imkien fejn mhux suppost taqbes, dawk ir-riski kollha ħadthom. Naħseb looking back nibda ngħid ġewni erba' tajbin. U l-ġenituri kif kienu jirreaġixxu għal Le, il-ġenituri, ta' tfalli konna, ma konċi mqareb, ma tistax tikklassifikani bħala mqareb, imma fej rid tinnibbex dejjem nibbixt. Xaġa li nibbixt bija li tnibbex għadek salum, iż-żibġa. Diktor tiegħi. Għaliex, trid tifhem li jiena bdejt il-medja qabel ma kien jeżisti social media. U allura jien meta tfaċċa dal-famus Instagram. Jiena ftaħt Instagram account kif kienet jagħmel kulħadd għax kien dak u qatt ma assumejt li da Instagram se jiġi kbir daqskemm kien se jiġi kbir. U li actually qed nibda nużah kważi anke għal xogħol. Sewa. U kelli bżonn username u dak iż-żmien kienet iktar cool li tivvinta handle. Le u jiena laqa milli kelli San Luigi kien iż-żibġa. Hemm żewġ raġunijiet. It-teorija id-diplomatika l-uffiċjali għal-ġenituri hija li kon nilbes ħafna żibeġ fidejja
U allura kienet il-mod kif kont magħruf bħala żibġa x'kont nilbes ħafna żibġ f'idejja. Il-verità li jiena San Luigi konna flok ngħidu xulxin għawdud, konna ngħidu għaw żibġa minn hemm bdiet. Ġifieri konna tallimna kelma li nkollu nużawha. Konna ngħidu ħafna lil xulxin San Luigi, jiena ma bqajx San Luigi għas sixth form mort Junior College u daf daqqa waħda tfaċċa wieħed il-Junior College jgħid il-kulħadd taw żibġa. U baqgħet li taż-żibġa. L-ironija li snin wara indunajt li fil-familja tiegħi kien vera jeżisti xagħti jgħidu l-żibġa. Illi kien ruġġieru friġġieri da futboler titkellem bidu tal-1900s. Ġifieri qabel ma kien jeżisti t-tim tal-Belt meta kienu għadhom taħt l-Ingliżi and what not, da kien jilab, ġifieri da jiktaraħ bil-kit tal-futbol bil-medalji, dak iż-żmien qed nitkellem ġifieri. U da kien magħruf bħala żibġa għaliex kien qasir u kien jagħmel hekk. Talent tal-futbol m'għandix u ma ġiex minn hemm, imma l-laqgħa mal-inqas ħattulu. U il-fatt li għażilta biex. Jiena l-Instagram handle għamiltu biex indaħħaq li l-nifsi, because għall-10 followers li kelli dak iż-żmien. Daku ż-żibġa? Daku. Sibni issa. Tara l-kit. Jien ma nafx kif kien jiġri. Dak għax ix-rebaħhom dak il-medalji. Dak kien fi żmien l-armata, jien naf. Ma naħsibx li ta' top scorer, jien naħseb dawk kien f'parti minn. Taħseb li kien futboler, kien futboler, ma kien fl-armata, kien dak iż-żmien, fim, dak nitkellmu ta' żmien l-Ingliżi. Sewa. Isma' inti bdejt. Nixbħu jew le? X'taħseb ġon? Il-kontrast naqra kontrina. Inti x'taħseb tixbħu? Assolutament. Għax inti ma ħadd xejn mill-vena kalċistika tal. Le, jiena futbol kont għadni u nibqa' ndaħaq in-nisbija. Xorta għandi qiegħed fit-tim nazzjonali tal-futbol tal-preżentaturi. Pero again, hemmhekk is-selection ma saritx naħseb mod għaqli, ikolli nammetti. Però meta l-MFA kienu bdew dal-famus team empty li konna l-preżentaturi tat-television u tar-radio and what not, kom dejt immur ta' zatat li jien. Sewa. U l-kittiet ta' Malta u hekk għandi kollha jiena. Ġifieri inti support. Ma tantx kien jilagħbuni imma. Sewa, u da tim frekwentament jilab? Dal-aħħar kien qata, però fil. Kontra min jilab? Konna l-għabu kontra kumpaniji, kontra timiet oħra. Reġa ġilura għall-istrina li għaddit. U actually rbaħna l-ġurnalisti. Tijom! U rbaħna u koll tim tar referis. Fi dak kien sar triangular tournament u rbaħna. Skurjajt jew? U xie skurjajt. Minu tajjeb, minu l-prezentatur tajjeb? Ħanajlek għandek għara. Fabrizio Faniello huwa l-captain. Dak mux prezentatur, dak kantant. Ma xorta team MT, xorta personalities. So għandek Fabrizio tajjeb. Tal-personalitajiet, mux tal-personalitajiet. Għandek Fabrizio Faniello tajjeb. Kiz D'Amico li tajjeb imma lab mal-ġurnalisti l-aħħar darba u rbaħnilhom tijom. So, ħuġo fik. Kiz D'Amico li tajjeb ħafna wkoll. Għandek Carlos Farrugia. Tajjeb Farrugia? Dak Carlos iffissat. Għandek mill-belt ma tistax ma Ben Kamil kien jilab fi żmien imma l-aħħar li labna ma ġiex. Xorta rbaħna minna jiru, ma maġiex. Ġifiri, hemm erba' prezentaturi tajbin jafġet jagħmlu. Isma, aktar, u dimma ħetħolu anka fil-vena tal-volleyball tiegħek. Yes. Li għaparti speċjalment. Dak xi aħjar. U tagħmel ħafna bih il-volleyball, mhux sempliċement tilabu. Imma wkoll huwa parti il-volleyball kont nilab kien beda l-istess minn żmien San Luigi, fi żmien San Luigi kont nipprattika volleyball u atletika. Volleyball baqa emmi, so baqa kont nikompeti fil-lig, dak iż-żmien kien hemm il-lig tal-irġiel and what not, imma kont waqaft sa 18 sena. U insomma, dik il-parti ħan esploraw naqra il-qoddim. Naqbad naqra traġit tiegħek fil-qasam kreattiv. Naf li bdejt fit-television ma' Drunken Angel. Yes. Li dak iż-żmien kienu jagħmlu affarijiet pereżempju l-Bubaker. Ekku. Drunken Angel kienu jagħmlu l-virus ukoll dawk l-istess. Id-Drunken Angel. Ma naħsibx. Li kien jippreżenta Gianni. Gianni kien wieħed mill-preżentaturi ta' Drunken Angel, però le Gianni kien jagħmel Bubaker, il-programm kien jisbu Gianni u l-bqija, kien hemm Mira Loskot ippreżenta fih ukoll. Dak m'għandix memorja tiegħu. Drunken Angel kienu jagħmlu ċaqla, għamlu numru ta' programmi. Inti magħhomx kont tagħmel? Jiena kont nippreżenta, però bdejt oriġinarjament magħhom bħala attur, konna pruvajna noħorġu, jew kellhom din l-idea, ma rridx noħu l-kredit tal-idea jien, kellhom din l-idea li nagħmlu programm li
b'mod satiriku konna kważi niċċajta u nitmelħu bil-programmi kollha li kien hemm fuq televiżjon u lokali dak iż-żmien. Allura l-idea kienet X'kien il-programm? kien jismu Jerry Spiteri Show. L-idea kienet illi fil-veru sens tal-kelma nitmelħu bil-formula li kulħadd jaħdem biha, ġifieri kull programm irid kollu xef. U allura da fil-programm ta' diskussjoni fil-li morru fil-kċina u għamda isajjar u jaħraq l-ikel. Mbagħad qabel ir-riklami kien ikollna dil-iskit qasira dil-iskeċċ u jien konna nagħmel it-tifel u t-tifla tal-familja. L-idea kienet li nigżu, ġifieri tink lejjene, tink majdi gol, dawk it-tip ta' sketches. U kemm da maddejda? Da għamel 7 episodi u waqaf. Naħseb ħafna nis l-elementi li aħna bdejna nagħmlu programm tan-nejk biex nitnejku bil-programmi tan-nejk, in-nies ħasbuh programm tan-nejk. U waqfet il-komplement ma fehmuhiex. U sfortunatament ma kienx kompla, però dak iż-żmien kien għalija kien clever ħafna, kien hemm anke jien allum il-ġurnata li nħares lura leh nibda ngħid ċertu affarijiet li għamilna anka fil-programmi li għamilt wara ma' Drunken Angel, għadhom sallum il-ġurnata jdaħquni. Ejja nżommu l-affarijiet sempliċi. MCB, protezzjoni bażika. RCBO, protezzjoni avvanzata. Għax ma tinvestix f'RCBO biex titfi il-problema. U mhux id-dar kollha. Sib l-RCBOs ta' Schneider Electric għand li SS u għand hardware stores ewlenin. Minn dak il-fatt li falla u da essenzjalment fis-sens illi ma baqax isir. Tallimt xi ħaġa? Tallimt ħafna. Tallimt inkun spontanju, tallimt inkun satiriku. U dik xi ħaġa li minn day one Drunken Angel dak iż-żmien kienu Engelbert u Jean-Pierre Magro. Kienu mill-ewwel jippuxxjawni biex inkun preżentatur differenti, biex inkun persuna li jekk qed nintervistak jistaqsix l-ovvju. Prova nigges ftit, m'hemmx għalfejn tmur over the line, m'hemmx għalfejn tkun disrespected. Tista' tina eżempju? Jien naf per eżempju waħda mill-favoriti tiegħi kienet konna sejrin niltaqgħu ma' band tal-heavy metal u ħana nagħmel intervista ma' din il-band u aħna dilin dal-producer qalli issa kif tarhom jitbab overa hekk saqsihom jitlux għal Eurovision. U jiena kollox konna nagħmel, jiena qatt ma konna ngħidlu le u daw issa as luck would have it over the years, Lordi rebħu l-Eurovision u kellna anka din is-sena fil-Eurovision band metal, imma dak iż-żmien kienet unheard of li band metal jitkellmu dwar l-Eurovision u dak timmaġina daw b'xarhom twil leħja mimlijin tpinġija din nkellmhom ġo iħta garax ma nafx fejn. U qed jitkellmu dwar il-mużika, qed ngħidulhom qed jgħidulu fuq l-ispirazzjonijiet tagħhom u kif toħroġ ir-rabja bil-dak. U jiena bil-faċċa da kulo tiegħi. Bqajt vera frisk bħal-ħassa tifel ta' 16 trom imma l-Eurovision ġieli tħajjartu titlulu għax jaraw in-niesu. Kind of u daħu ovvjament friżaw. It was unheard of. Darba minnhom pereżempju. Friżaw u mbagħad. Isom tibda tarhom iduru mal-lewża jitemtmu. U dik kienet parti mill-entertainment illi inti ħassaqsi xi ħaġa hija hemm biex nippromowtja kemm isma' ħan nigges ftit. Imma it was done in a fun, innocent way, if you know what I mean. Ma konċ inkun noffendihom. Għax dik li rrid speċa nkun naf. Tipo kienu reċettivi għal fatt li. Eventualment sar il-karattru tiegħi, ġifieri eventualment kien sar dal-programm partikolari jekk ħajbatuna n-intervista lil xi ħadd sa ċertu punt kienu jafu li se noħroġ b'xi waħda jew il-producer se jġaluni nagħmel xi ħaġa and it was fine. It was accepted għax fir-realtà kif għatlek it was all done in good fun and it was done in a very clever way naħseb jien. Għamilt ħabta għandu kont kienu jafu kafna ħabba l-Vox Pops. Għal-Vox Pops. Li kont għamil. Il-Vox Pops dawk ukoll dawk żmien ċaqlaq kien hemm programmi ħordi bida konna l-istess konna nagħmlu daqsxejn ta' esperimenti soċjali. Bil-mod kif konna nagħmluhom, pereżempju darba minnhom tfajna karozza fil-ġemp tal-bypass ta' Birkirkara. U konna jiena u prezentatriċi li kienet ħadres lejha tieħu gost. U di tafaw lila fil-ġemp, ġifri karozza bil-bonet imtella u tafaw lila hemmhekk tiċċekkja l-mobile biex jgħoddu f'nofsija f'temp ta' nofsija kemm jifqu nies jaraw jekk għandix bżonn xi ħaġa. U ħadna l-count insomma u ma tafaw lili. U ovvjament il-count kien differenti ħafna li ovvjament għalija waqfu pereżempju 10, għalija forsi waqaf wieħed u naħseb iktar pjuttost daħħal il-ger il-ħażin u slowja ma' ġembi fir-realtà iktar mill waqaf. So konna nagħmlu dak l-esperimenti, darba minnhom kien hemm Vox Pop ieħor illi dajb qawwet mill-favoriti tiegħi. Tnejn actually, darba minnhom dħalt f'ras ir-randan il-belt b'kaxxa pasti nipprova waqqan nies. Biex jieħdu pasta f'ras ir-randan. X'qalu lek, x'begħedu. U le, nies jgħidu li jgħidulhom ma tajba l-pasta tagħna, mista tuħu pasta. Qed nagħtilek b'xejn, ma tix tuħu pasta hija, sa sumada.
Għal daqshekk. U sejjerek, u tara reaction tan-nies. It was, again, dak iż-żmien fis-sempliċità tiegħu. Dan il-humor kien vera ħadem. U darba minnhom l-istess dħalt il-belt bħala xkupa. U n-nies waqqafhom u ngħidulhom taħseb illi Malta għandna problema ta' skart. Ejja, mhux hekk u taħseb jekk kulħadd jagħmel biċċa tiegħu. Malta tkun iktar nadifa, mhux hekk, mela ħu paċenzja jekk nisli biċċa sinjura. U daf daqqa waħda jagħt il-belt qudiem il-Parlament kulħadd jiknes. Ġifieri, u l-idea kienet illi fir-realtà konna timmissu affarijiet li n-nies jitkellmu dwarhom. Però fl-istess ħin konna din nittekiljaw minn an entertaining way u l-messaġġ kienet jasal. Ġieli kien hemm minn ħassu naqra insultat. Imma it's part of the fun. It's part of the fun. Imma ġieli kien hemm minn ma ħadux ma ħadix li ċajta. Imma again, jiena kelli 16, 17, 18 sena dak iż-żmien għalija kollox kien baż dak iż-żmien. Ġifieri xi ħadd li kien jgħid li inti x'qed tagħmel u jgħajjar, dak li kont tħaqlu lura probabbli u xejjirlu. Kienet avventura kbira. Għalija kienet avventura. It was a learning experience. Daw kienu producers illi nemmen illi ffurmaw il-karattru tiegħi illi mbagħad ġarrejt miegħi f'kull ħaġa li għamilt. Bejn li bdejt fuq dawn il-proġett li qed issemmi u sa ma temmejt dan il-perjodu x'inbidel fik? Naħseb sirt iktar matur fis-sens dak iż-żmien kont nagħmel għal-avventura llum il-ġurnata jekk ħan nipprova nniggez biex inwassal messaġġ ħan nara l-messaġġ jasal ukoll. Ġifieri dak iż-żmien kienet it was all about getting a laugh if you know what I mean. Barax taqsejtik ma kontx ċar fil-mistoqsija. F'dak il-perjodu li inti kemm dom tagħmlu dan il-programm għamilt minn 16 sena sa bejgħet uħar jisu 20 x'fjam id-dawk 3 snin. F'dawk l-4 snin kif imdilt? Sirt il-konfidenza kollha tad-dinja kienet edem. Ġifieri ovvjament inti f'daqqa waħda you feel good. Tallimt imma l-iktar ħaġa naħseb illi tallimt secondary comments kif inkun fast kif jekk qed nintervista lil xi ħadd kważi insaqsi mistoqsija b'mod illi nafx ħajwiġibni biex inkun nafx ħanajdlu lura mill-ewwel dak il-ping pong u dawk huma affarijiet illi sallum għadni nużhom anke fuq ir-radio ma' Ġanni pereżempju. Ġifieri llum il-ġurnata jienu Ġanni il-chemistry taħdem l ħaġa li xina u Ġanni lna nafu l-xulxin minn dak iż-żmien. Ġifieri llum għandi 42 illi naf il-Ġanni minn meta kelli 16 sena. Jiena Ġanni ta' 16 sena used to look up to Ġanni. Ġifieri jiena ta' meta kont San Luigi kienu qalulna darba nikdbu essej fuq nies li nammiraw u jiena kont ktibt essej dwar Ġanni u Peter Busuttil. X'kont tammira f'Ġanni? Dak iż-żmien Ġanni was the cool guy on TV. Ġifieri anyone who wanted to work in TV would look up to and is of a certain age would look up to Ġanni. Mhux se tħares lej ħadd ieħor forsi li huwa aktar anzjanu. Jienu Ġanni hemmhekk fejn aħna dik il-chemistry dejjem taħdem. Peter Busuttil istess ħaġa, ġifieri Peter Busuttil qed nitkellem iż-żmien ta' Borġu Sinjura Borġ min jiftakru. Dak kien iż-żmien li jien rrid naħdem fuq it-television u kien hemm dar raġel mimli ċrieket fideh illi was pushing the boundaries of traditional TV in Malta. U hemmhekk l-istess. Lucky li tnejn li huma kelli l-opportunità li over the years naħdem magħhom. Din il-konfidenza li qed tgħid li f'daqqa waħda kellek. Min fejn ġiet? Mill-Mistra wkoll. Jiena kont animator kontra Mistra Village. B'mod regolari hemmhekk konna nagħmlu l-sketch shows, konna nagħmlu l-entertainment u ibda mill-water aerobics li kien ikolli nagħmlu kuljum. U dejjem nibda nara ismu rejt ħanerġa' noħroġ nagħmel l-istess żifna, ħanara x'ħan nilbes u daqqa nilbes malja ta' mara u noħroġ biha. U daqqa nilbes xi ħaġa biex nipprova ndaħħa u daqqa nilbes dak. Anke l-sketches inti titqis konna nagħmlu 3-4 sketch shows fil-ġimgħa. Dejjem l-istess ħaġa. Allura jisek dejjem tibda tara how you're going to push the boundaries a bit more, kif se tipprova ddaħħaq l-oħrajn li qegħdin miegħek biex joħorġu forsi out of character. U minn hemmhekk tibda trabbi ċerta konfidenza, ġifieri minn hemmhekk imbagħad tibda dak il-batti bekki u hekk joħorġu daqsxejn iktar fast. U dik hija xi ħaġa li again nemmen li sallum għadni nġorra miegħi. Il-Mistra kien post fejn ħarġu wis nies. Għalfejn kien daqshekk prolifiku? Ħanajlek, l-ewwel ħaġa l-humor dak iż-żmien kien differenti wkoll. Ġifier dak iż-żmien konna niċċajtaw, nemmen illi ċajt kien hemm ċajt illi forsi kien daqsxejn goff by today standards. Goff għalfejn. Ħanajlek kien naħseb kien hemm social media u ċertu sketches illi aħna konna nagħmlu
kienu jittellaw fuq social media fid-dinja tal-lum, in-nies forsi kienu jitkażaw xi ftit, mhux għax kienu ħsiena ta' imma da bħal meta ġieli tkun qed tara rilu, tara xi ħaġa ta' Little Britain, tibda tgħid Madonna dawk vera għamlu hekk. Possibbli dik kienet tollerata. Dak iż-żmien kienu jsiru, l-affarijiet kienu jsiru. Imma fl-istess ħin ma konna nafu l-line fejnu. So we used to walk, get close to the line, konna niċċajtaw u kien hemm forsi ċajtit illi forsi llum il-ġurnata jiġu interpretati bħala homophobic jew inkella razzisti. Imma it was all done with good intentions. Allura b'xi mod jew ieħor id-dinja kienet jista' titollerhom dawk l-affarijiet. Illum il-ġurnata inħoss illi fejjek qabel konna u llum il-ġurnata jisna sibna ġiex estremi. Għandna nies illi jitkażaw mix-xejn u kważi tibda tħossok kultant li ma tista' tgħid xejn. Jien anke fuq ir-radio kif kont niċċajta ma' Ġanni fuq ir-radio 5 snin ilu, 10 snin ilu. Mhux l-istess kif niċċajta llum il-ġurnata, llum il-ġurnata noqgħod attent kif jista' jkun li tinftiem. Imma fl-istess ħin mbagħad illum il-ġurnata qed immorru l-estrem ieħor ukoll illi anke ċertu użu ta' lingwaġġ, ċertu użu ta' ċertu eżempju, inħossu li rridu morru wkoll f'dak l-estrem. Allura hemmhekk fejn nibda nitħawwad kultant, nibda ngħid isma' ħanitkażaw jew ħanerħula, if you know what I mean. U inti x'tażel? Jiena ġejt mid-dinja tan-nofs fej jekk ħatitkellem kemm jista' jkun sura, jekk ħatiċċajta ta' fejn il-linja u m'hemmx għalfejn you go over the line biex iddaħħaq, so jiena dejjem nibqa' nażel it-triq tan-nofs. Mela, wara l-mistra, jew waqt il-mistra, tħaltu koll l-Emcast, kont wieħed mill-ewwel nies u tħalt l-Emcast fil. Mela jiena wara sena liġi mort il-Junior College u meta bdejt isu l-ewwel sena tal-Junior College kif kont iddeċidejt li għadda freshers u hekk għad tista' nibda nuħodha bis-serjetà kienet ħarġet l-aħbar li se tiftaħ l-Emcast u allura għamilt is-sentej tal-Junior College naf li ħamur l-Emcast, naf li diġà kelli low levels u għamilt sentej xalata il-Junior College. L-Emcast meta fetaħ kien hemm dak il-lum għal-ICA, dak iż-żmien kienu jgħidu l-Emcast Institute of Art and Design. U jiena kont fl-ewwel klassi ta' studenti li qaddaħlu l-Emcast Art and Design. Xittuħu minna l-biċċa? Jiena kont diġà involussit fit-televiżjoni, però lan viżiv u lan tekniku qatt ma kelli training fih. U allura kont nfittex training biex anka nistudja l-element ta' graphic design, sa ċertu punt video editing għalkemm ma kienux joffruh dak iż-żmien u bdew joffruh roundabout ta' iż-żmien li konti għatem jien. Anzi l-ewwel computer li daħal l-Emcast Art and Design kienu ramawk biex neditjaw proġett li konna nagħmlu aħna, ġifieri. Kien żmien differenti ħafna wkoll, ġifieri dak konna nissejvjaw ix-xogħol tagħna fuq floppy disk, 1.44 megabytes. Taf kif, ġifieri, u dik kienet dejjem lotterija kux ħatibqa' tinqara d-diska. Ġifieri kien żmien differenti wkoll, ġifieri kien żmien li l-lum il-ġurnata Adobe pereżempju jekk titkellem dwar Adobe Illustrator għad jgħidlek mhux ovvja Illustrator, dak iż-żmien kien hemm software jgħidulu l-freehand. Bih kienu jiddisinjaw il-posters in-nies u l-publications. Very, very different world. Imma minn hemmhekk tibda titgħallem ukoll it-teknika. Hemm xi ħaġa partikolari li taf dwarek innifsek għalfejn xaġ mill-personalità tiegħek li tħoss li ġibditek lejn din l-industrija? Il-kreattività nemmen li dejjem kienet fija, anka jekk il-ġenituri tiegħi mhumiex as-such persuni li jaħdmu flan kreattiv, naħseb il-kreattività anka fil-familja dejjem hemm kienet, ġifieri jiena l-mama tiegħi friġġieri kuljum xebba, ġifieri jiena l-friġġieris huma parti mid-dem, jekk tajli ħaġa waħda li nixtieq nbiddel dwar hija kuljomi biex inkun friġġieri. Ġifieri b'xi mod jew ieħor l-għan artistiku l-kreattività. Kont qrib ta' Oliver pereżempju? Mhux ħafna u jiddispjaċini, però fl-istess ħin kienu nies li kienu kważi intelligenti żejjed u jħawduk meta jkellmuk, you know what I mean, ġifieri jiena tinsiex inkont għadni żgħir, ġifieri pjuttost kienu nies li kienu kif tajda l-kelma, kienu kważi żomm lura meta tkellmu għax daw tibda tajda u ħanajt xi xuġata u d-diju ma ngħid xejn. Hemm Oliver u hemm Joe. Hemm Joe. Dawk it-tnejn. Tnejn huma jiġu min-naħa tal-mami, tnejn huma fid-demm hemm xi mod jew ieħor. Jiena l-esperjenza tiegħi ta' Joe ta' Oliver partikolarment qed miegħu l-aħħar snin ta' ħajtu kien qed inedi ktieb Carmel Burch u kien qed jagħmel l-istqarrija tal-ftuħ u beda jispjega l-ewwel darba li mar jgħallem ġewwa skola sekondarja raħal ġdid.
u beda jiprofa jiperswadi il-tfal, subin, biex jinteressom mill-poezija u tweġiba tagħhom perenjament kienet aħna ser jinteressana biss mis-seks. U li tisma' Oliver Frigieri jgħidaw l-istejjer ma konx qed nistennija, u apparti li hu joħroġ ta' bniedem verament empatiku. Fl-axħar mill-axħar. Isma' jina billi Oliver Frigieri u Joe Frigieri ġo minni għara ma taħsebx li kont naddu with flying colors fil-letteratura tal-Malti, ġifieri. Ġifieri għanzi kont immur id-darom mi tajd li ja Madonna jiġu minnek. Studjom il-poeziji. Għax ġifieri dejjem Ma kienx toġbok il-poezija jew? Dak iż-żmien ma kontx napprezza. Ħankun onest, jiena naħseb illum il-ġurnata kieku kalli nipprova nifhem il-letteratura u nifhem dak li pruvaw jgħalmuna dak iż-żmien kont napprezza iktar. Dak iż-żmien kienet issek illum il-ġurnata Shakespeare nammira ħafna iktar jew napprezza ħafna iktar minn meta kont qed nipprova nistudja għal low level u għal A level. Bħala nies li kont tapprezza li tħares lehom u tajt jekk nimmodella naqra l-karriera tiegħi madwar da jew il-personalità pubblika tiegħi madwar da jew. Għax l-ironija li ta' 14-il sena jew 13-il sena b'Joe Frigieri u Oliver Frigieri ġo minni ja se Edward Gianni ktibt. U Peter Buzuttil. Taf kif it-tnejn li huma nħobbhom naqs ma nafx xiex, imma meta tkun għadek żgħir, that's what you look for, cool. What is the definition of cool? Dak iż-żmien daw kienu definition of cool, għax naf li jaraw għallum il-ġurnata għadhom cool ukoll. U jibqgħu cool. Daħħar darba kont miexi mat-tifla lej San Ġwan. U aħna mixin ħajftakara ġanni, ġanni raħħa min-naħa l-oħra. U da waqaf dejjem dik il-bini landu u paqpaqli. U xejjirtlu jien. Alright, baqa sejjer. U tifla għatli, who's that guy? Għatla, he's a famous DJ. Għatli, you can be that old and be a DJ? Yep. Ovvjament, taħseb li jena u koll mandiċ leta li supposta għadni namel il-podcast, so ġifiri biex nkunu ċari. Le, ma di xaħġa li kolla kemm aħna nevolvu minna. Ġifiri jina anka nara mizmin li kont vibe. Kont immur l-Emcast, jina nħossni tajjeb fuq il-nifsi u tibdinduna li tidħol l-Emcast u mux neċessarjament jafuk kem taħseb. Fimti ġifiri, hija l-lum il-ġurnata ċansi sar li anka fej jidħol media tradizjonali, ċansi sar li iktar ħat ingwala maċertu jew ħat tkun popolari maċerta demographic minn fuq TikTok. Li m'għandix, fimt, jew li vera ħażin fuq TikTok ġifiri emmi, imma biex ninjora notifications iktar mill-li nusaħ. Wara il-Mistra Drunken Angel, x'kien il-pass li jmissa lik? Wara Drunken Angel, Mistra mill-bejwet u 5 snin hemmhekk u kien dejjem kien is-summer job, kien il-job il-part-time biex niftehmu. Skużani, il-ġenituri fil-frattemp, x'qed jgħidulek fuq da traġit li qbad? Jiena lucky, għaliex jiena l-ġenituri dejjem is-support jawni, ġifieri anke meta għattilhom illi nixtieq nieqaf dak iż-żmien kelli office job, għamil żmien kelli office job, ma tantx domt. U ħani għafax nixtieq naħdem fit-television u dejjem qalu li żgur, taf x'qed tagħmel kind of isma' hu responsabilità tad-deċiżjoni tiegħek u għamilha. Ġifieri ma kienux jgħidu li mura għamel li trid and we'll back you up, we'll support you, konna fil-li jekk għandi bżonnhom hemm ħansibhom. Però fl-istess kien tawni l-opportunità li noħlom. Meta jien kont iżgħar illum il-ġurnata hija forsi normali li xi ħadd jgħidlek ħajmur jistudja barra. Fi żmien it was unheard of li dak li ikun irid jistudja barra li jew kienet unheard of li xi ħadd jgħidlek isma' jien nixtieq naħdem bħala attur. Illum il-ġurnata issir jiena nemmen li waħda mir-raġunijiet li anke ppuxxjatni biex mhux biss nibqa' bħala preżentatur però nitgħallem lat tekniku kienet because kont qed nipprova nsib kif se naqla jxin fl-industrija, ġifieri jekk irid inkun fl-industrija, ma nistax inkun preżentatur biss, dak iż-żmien kienet impossibbli. Allura isma' imma jekk nippreżenta nkun naf neditja, forsi b'xi mod jew ieħor bejn dat tnejn inġaħġaħa.
paga. U minn hemm beda. X'kienu l-ewwel affarijiet li tallimt barra li tkun preżentatur? Jina kont zatat kbir, ġifiri jina kont anka fi żmien Drunken Angel, meta t-jeditjaw u dak kien iż-żmien li għandna nifilmjaw fuq it-tapes and whatnot. Kont impoġġi ħdej l-editor u nħodlu rasu nsaqsi. X'qed tagħmel? Għalfejn tagħmel hekk? Dik kif tagħmelha? X'jgħidula dik ma tnerġa'. Ġifieri ftit bdejt nitgħallem. Eventualment kont mort naħdem anke ma' kumpaniji oħra u l-idea kienet di isma' jiena ġej ħaniġi bħala attur. Pero tridu tal-muni neditja, trid tallimni nifilmja, trid tallimni hekk, u ftit jisek. Imma dak parti minn pjan? Le, jina pjan speċjalment ta' dik l-età, isek. Ja, kurzita naturali. Kurzita naturali. Il-medium joġobni, il-medium jinteressani, ġifieri jina fir-realtà għalija kien meta nibda nara l-ħaddieħor li joġbu pereżempju l-filming imma li huwa hobby, bdejt ngħid imma jina da ma nistax namlu ħajti, namlu l-lajxin tiegħi. U l-lum il-ġurnata hija easier said than done, ġifieri l-lum il-ġurnata xi ħadd jgħidlek isma' jien naħdem fil-medja u ma tajtx dam il-ġnun. Dak iż-żmien kienet iktar diffiċli. Ekku. Għalfejn taħseb li kellek perspettiva differenti inti? Ma ngħidx perspettiva differenti. Jiena li dejjem provajt inkun ħarira differenti naf ngħidlek għal xiex, għax jiena tewmi. Jina dejjem kont wieħed mit-twins. Growing up, ġivirina sa 13, 14, 15 sena, anka sa Norweġi, kont wieħed mit-twins. Ma kontx Frank, ma kontx Timothy, ma kontx. Kont wieħed mit-twins, ġivirina kont 14 sena, anka jekk tajjat li bisem ħija ndur. U l-ħija l-istess ħaġa. Umbat jienu ħija jisek taf kif meta tibda tmiżdawk l-14 sena jisek tkun trid tkun. You want to be your own person. Jienu ħija meta konna żgħar, ġifieri meta kellna jisu 13-14 sena, kellna l-kuluri tagħna, ġifieri jien kont nilbes pereżempju ħwejjeġ jiena l-gwardarobba tiegħi kienet predominanti blu u aħdar u ta' ħija kienet predominanti ħamra u safra pereżempju. Dak iż-żmien ħija kien fl-scouts, jien kont iktar nipprattika volleyball nagħmel affarijiet oħra. So ħija kien ġaqalli camouflage ma tixtrix int, camouflage tiegħi. So kien hemm dak l-agreement li jiena ma nmexxix qatt camouflage biex joħroġ il-karattru tiegħu. Meta mbagħad ħareġ moda l-camouflage kellna problema. Fimt? U mort tatlu s-saħħa għalziet imma tax moda. Fimt? Imma over the years jiena qisni dejjem kelli nkun jekk inkun normali, jekk inkun standard dejjem ħanibqa' wieħed mit-twins. U allura rrid nispikka minn hemm dejt nisboħ xari, intawwal xari, nħalli l-leħja postijiet weird, nilbes affarijiet li huma daqsxejn iktar breaking the mold, kija kien jissu xogħlu ħija kien ikun normali u jiena xogħli kien inkun lieħor. Fil-fatt hekk kont se nsaqsik jekk ħuk kellux l-istess reazzjoni. Hija minn dejjem xtaq, pereżempju hija kien pulizija. Hija niftakru jien ta' 13-14 sena, jgħid li jixtieq isir pulizija, ġifieri hija bl-istess mod li jiena dejjem. Kont tifhimha di? Jiena kizmin kon najt jien nixtieq inkun attur, jien nixtieq inkun fil-medja, jien nixtieq inkun dak. Jiġifieri jien kont nifhem u fejn irid imur, imma għalija kien l-oppost. Imma qatt ma saqsejtu għalfejn pulizija. Qatt ma saqsejtu, però kien fi scouts ukoll, jiġifieri il-progression nara hemm. Jiġifieri hija dejjem kienet toġbu d-disciplina. Ġien dejjem kont naqbad miegħu tal-scouts, jiena dar biex titmella bik kont nimmarxja fil-korotur u hekk biex nqabbiżilu. Fimt, jiġifieri Kontu tagħtu? Imma ta' tfal ta' tfal, ġifieri l-argumenti li kien ikollna jenu ħija kienu fuq minn daħal fil-bathroom qabel lieħor minn dam iktar mill-ieħor u hekk ma kienux fir-realtà konna it-twins meta tkun tfajliet, twins tfajliet hija waħda miż-żewġ estremi. Jew inseparable jew inkella ma jifilħux il-xulxin. Il-boys isom kind of isma. All right, bro. Kind of we got away, we got on with it. Kind of you do your thing, I do my thing, jek għandi bżon xaħġa, jinn naf li ħanċempel li hija għajsibni u l-istess ħaġa, imma. Ġili ħad vantaġġ mill-fat li inti twin? Le, anzi, pjuttost ġili tħallna fl-inkwi ta' xħasbu li jtnieħdu vantaġġ ma konniex. Ġifiri darba per eżempju, darba qasna fjek kuxin jew hija kien, imma xaħat minna mar is-sinema ma' waħda. U naħseb jien kont, u hija għandi kun għala xi ċamata minn għandik li kienet joħroġ magħha dak iż-żmien għax sħaba rawh is-sinema ma' oħra.
meta fir-realtà kont jien l-Empire ta' Buġebba, xi ħaġa kienet. Imma le xej qatt ma profittajna daqshekk għaliex imbagħad speċjalment meta jiġi żmien li tkun trid tkun ċiki u trid tapprofitta minna kien iż-żmien fejn aħna konna din nippruvaw inkunu differenti. Jiġifieri ħija qaxxar xaru jien ħallejtu twil saw. Hekk konna. Jiġifieri hija jilbes mod u jien nilbes mod ieħor. U minn hemmhekk anke dak l-element daqsxejn forsi estravaganti anke fl nilbes kif inġibru jew hekk, minn hemm ġie għax jien dak iż-żmien kont qed nagħmel l-animation, jiena kienet lena tiegħi. Noħroġ b'xari roża jew b'xari ħadra u nibqa' hemm u kienet lena tiegħi nidħol f'kamra n-nies iħarsu lejha jgħidu ara da bomba ħarsu lejja, fimt? U ddistingwewni minn hija. Eżatt. Hemmhekk fejn jiena n-nies jgħidu ara dak Frank. Mhux ara dak wieħed mit-tewmin. Fl-imparti ta' ħajtek di? Da kien fi żmien il-Junior College. Again, titqis jiena kont San Luigi. San Luigi kienu strikt l-affarijiet. Meta jifdaqqa waħda mort il-Junior College undu ngħid li nista' mmur skola b'xarri ħadra. Stajt mhux kollu skola b'xarri ħadra. Jiena mort. Binar konsekwenza? Le, anzi kienet il-pjaċir tiegħi, ġifieri kont kien hemm l-ewwel darba li mort b'xarri ħadra l-Junior College, kien hemm il-father tar-religion li kont naf li ma jaħmilx in-nies bil-kpiepel. Allora kont żbajt xarri ħadra, u mort bil-beretta l-lesin tiegħu, u dak kif tħalt għalli żammejt, kienet beretta tal-metallika għadni niftakar, għalli żammejt neħi l-beretta, tlu fader isma' minni, ma tinnix inneħi l-beretta. Żammejt neħi l-beretta, neħejt il-beretta, għalli żammejt ilbes il-beretta, tlu jgħatlek. Fimt, ġifieri imma kien iż-żmien ta' 16 sena li again tuħu gost kun ċiki, fimt? Fir-radio inti kif tħalt eżatt? Jiena tħalt fir-radio wara l-sfida. Ġifieri f'da żmien kollu. Ja, niftakru l-sfida. Spjega naqra l-sfida x'kien. L-sfida kien program ta' television, kienet għamlitu Claudette Paċ. Fl-istess żmien kien hemm program simili ħafna, dak kien fuq net fuq One li kien jismu Bravi, jekk nissejjer żball, u minnu kienu ħarġu wkoll ħafna nies interessanti, ġifieri Xon Buħaġar Teatru Malta. Minn hemm kien wieħed mill-ewwel drabi li forsi n-nies semgħu b'Xon Buħaġar. Xon ma kienx fis-sena tiegħi, jiena kont fl-ewwel edizzjoni tal-isfida u minn hemmhekk dak kien programm li tkun taf tisfend, kanta u tirrexta. Jiena ma kont neċċella fl-ebda waħda minnhom, ma kont ħalt bħala attur. Acting b'xi mod jew ieħor I used to get away with it. Kont nidher li qed nieħdu gost n-nies kienu jiggustawni, sfejn kulħadd kien iħokk rasu kif jaraw nisfen, però kien irnexxieli kont tħalt għal dal-programm ma tħallx biex nirbaħ, ħanamela ċara. Mela tħalt. Tħalt biex ara jien dak ta' xari blu qed taraħ. Tħalt biex nidher fil-veru sens tal-kelma. Jiġifieri tħalt biex. Bittir dak Ron hemm quddiemek. Dak Ron konna ltqajna l-audition. Ġifiri, dak l-istess, meta tħalt tal-audition tal-isfida, smajt li ħajkun hemm dal-programm ta' television, nidħol u nsib ir-Ron bil-qiegħda jistenna biex jidħol l-audition qabli. U dak kien żmien li konna naħdmu flimkien il-Mistra Village, konna ġana fuq xulxin mill-Junior College, u Ron għatlu x'qed tagħmel. Għalli u spiċċajna fl-isfida flimkien, ġifieri. Kien żmien tajjeb. Rrid tidher għalfejn rrid tidher. Għaliex kont le tħalt biex mort biex nerġa' nibda nidħol jisni fis-ċirku tal-medja. Ġifieri dak kien żmien wara Drunken Angel kienu għaddew sentej 3 snin. Ma x'kont qed timmaġinak fil-futur preżentatur? Date night irid nerġa' n-nies ikunu jafu minn jien, irid nerġa' nfakkarhom bija. Kind of fil-fatt kif karriġna mill-isfida, jien u Ron nitnejli aħna konna bdejna naħdmu radio flimkien, kienu tawna programm ta' radio flimkien kien jismu tħabbilxmoħok.com. Li u bat kien sar breakfast show. Li eventualment kien sar breakfast show. Kienu għamlu l-ġennata li fdawna bil-breakfast show. Darba kontu, intervistajtuni, fi żmien l-istina kontu intervistajtuni. Ovvjament, fiex tantom żewġ karattri li naqra volatile spiex ta' le, kien tħabbilxmoħok.com jienu Ron again, l-idea kien kellna jingles differenti minn ta' kulħadd, ġifieri qabel imorru reklami, toħroġ waħda tajja, reklami! U jibdew ir-reklami kien hekk, we used to enjoy pushing the boundaries. Eventualment kienu mill-programm ta' filgħaxija mis-6 sa 8 jew xi ħaġa kien filgħaxija, kienu tefawna breakfast show fuq l-istazzjon u minn hemmhekk Ron baqa jikber, u anka jien għalkemm jien forsi ħadd daqsxejn direzzjoni daqsxejn differenti, imma dak iż-żmien Maron kien iż-żmien fej konna l-imqarbin tar-radio. Isma', kif kollok tispjega li naqra, tipo inti bħala l-persuna pubblika, lively ħafna, inti persuna l-ispeċta eklettiku dejjem tara kif speċta kif il-pubbliku ħaj distingwik, eċetera, eċetera. Fil-privat
Le, jina bħala persuna, believe it or not, jien naħseb li jien introvert. Ħafna. Iġifiri, jina nemmen li. Zom, fl-imma d-dinja huwa persuna li seħ. Pero dak huwa karattru. Pero dak huwa l-karattru, ġifiri jina aħjar titfani fuq stage. Qudiem 20, 30, 40 elf ruħ u t-tini mike u tajd li għajjimhom milli titfani fuq dance floor, per eżempju. Iġifiri għax hemmhekk il-mistkija kollha toħroġ. Iġifiri on stage I'm performing, I'm in character. Le, manka ġifiri jiena mhux l-ewwel darba li mmur per eżempju event u jiġi xagħti għalli qed tieħu gost. Għax Madonna. Jedi għatem kwiet f'kantoniera, le, nuhu gost, rajt. Żgur imma, le, nuhu gost. Inkun iktar riservat, iktar mistki, emmek, if I'm performing, I know I'm performing. U over the years, qabel ma konx naħseb iktar u iktar. Illum il-ġurnata sirt forsi daqxie iktar, noqgħod attent unżom daqxie iktar l-ura, ma bħala karattru in ġenerali, wara l-kamera not jina bnidem il-nħobb l-organizzazzjoni, ħafna, daqxie pitma, kultant forsi naqra żejjed u naqra panic fuq għax naqra żejjed, ġifirina il-bennej li kelli d-dar jinġaltu jħod ħajt għax il-film ma kienx dritt. Ximkien pattijili dal-kontrattur. Għadna ma sibċ fej id-dar ma ximkien pattijili ġifiri da tħalt u l-ħajt ma kienx u għalli ma dal ħaniksieħ dal-ħajt, għatlu ma jinnaf li l-film mux dritt. Għatlu ġifirin jek ħatiksieħ da jinnaf li l-film mux dritt, għatlu paċenzja, għatlu ħottu u erġab nieħbil fil dritt. Daw mhux affarijiet normali naħseb jien imma żomma. Fir-realtà persuna organizzata ħafna, hemm element ta' kontroll li nkun irrid fis-sitwazzjoni, ġifieri għax organizzat, ġifieri jekk xi ħaġa ma tkunx sejra kif suppost. Tarani nippanik jew jekk nemmen li xi ħaġa taħdem hekk ħa nagħmellek presentation fuq presentation u visual fuq visual biex nurik x'qed naħseb. Organizzat u daqsxejn mistħi vera kultant. Ġifieri li jien l-arja kollha titlaq. Meta ma nkunx fuq l-stage. Però anke f'dil konverzazzjoni inti mija kondu. Anke dal-għodu kol meta speċa wasalt konti li ma narak xhur l-aħħar li rajtek il-vibe. Badna nparlaw, suppost kellna nagħmlu sija flimkien, għamilna xi satejn ngħidu. Speċa fl-ebda punt ma ħassejx jien ma persuna komda, jekk ma persuna ħossni komda, ma m'għandekx inkwiet u m'għandix inkwiet. Imma xorta minix persuna li ħadet fani ġifieri. Meta konser kont pitma wkoll jew? Tipo flikel u kif il-kamera. Fil-kamera le. Forget it. Ġifieri jiena sirt anzi pjuttost waħda mill-affarijiet li kienet taħraq l-ommi li meta ċaqlaqt mid-dar u kienet tiġi għandi per eżempju tkun se titfa' tazza u nitfala coaster taħta tibda tgħidha l-istess tifel li kont nibkilu biex jiġbor il-ħwejjex minn mal-art. Kind of tibda tgħid bis-serjetà jew inkella tqum u nfarfrilla xi waħdek għax ikun dak. Ġifieri meta kont żgħar ma kontx daqshekk pitma, però again ġej minn San Luigi. Id-disciplina hemm kienet. Ġifieri dejjem konna nkunu ċertu affarijiet, ċertu disciplina smajk l-affarijiet suppost isiru hekk. Aħna konna warjati biex l-affarijiet isiru kif suppost. Sa dal-punt hawnhekk, sa dil-parti tal-istorja li spjegali. Kien hemm xi daqqa tal-ostra? Mhux ħafna ta' disfatti xi ħaġa li vera xtaqt li jiġri u ma ġrax? Le, forsi jekk inħares lura lejn meta kelli jiena again kif għatlek jiena bdejt ta' 16-il sena naħdem fil-medja. Dik switni ħafna ħbiberiji. Ġifieri jiena meta sħabi ta' San Luigi baqgħu jitilgħu u anka wara l-iskola, per eżempju, baqgħu fis-sixth form u hekk baqgħu intaċ u kienu jitilgħu weekend għawdex bħala klikka. Jiena ħafna drabi ma kontx immur. Għax kont inkun bej xogħol il-mistra jew xogħol x'imkien ieħor jew xi event. Jiġifieri id-daqqiet ma kinux hemm, imma kont sfortunatament sforz id-determinazzjoni u sforz ix-xogħol li kont qed naħdem fih. Jiena kont ngħid ismandi opportunità naħdem f'dax xogħol. So hemmhekk naħseb l-unika ħaġa li jkolli nħares lura li jew jiddispjaċini hija li ċertu affarijiet li għamlu sħabi ma milthomx magħhom. Però tbiddilha?
Ma naħsibx. Ġifieri jiena di tal-work-life balance dejjem batejt biex fimta. Għalfej. Għaliex jiena dejjem emment li jekk xi ħaġa taħdem għaliha. Jiena għalija li naħdem f'dil industrija li naħdem fil-media, fl-entertainment, fid-dinja tal-films, whatever, f'dil industrija, għalija huwa privileġġ. Allura jiena jekk ittettini l-opportunità biex naħdem fiha din industrija mhux naħdem ir-rit. Ġifieri atleta li qed jipprova jittrejnja biex imur għall-Olimpjadi u jmur training fil-għodu u fil-għaxija u fl-ofsinhar joqgħod attent kif jiekol. Mhux proset ngħidulu. U ngħidulu tajjeb kemm indeterminatu. Jiena kelli l-istess minn bl-ebda mod atleta, minn bl-ebda mod dak, imma jiena determinazzjoni hemm kienet inkun ngħid isma' issa jagħtaw amin all in mela ħanamel li hemm bżonn. U ta' madwarek kif ma? Over the years, kif għatlek, swiet ftit ħbiberija x'tinqata ta' ġifieri mhux għax dak. Kien hemm relazzjonijiet li ovvjament batew ħabba fekk, kien hemm relazzjonijiet li isma' jiena priorità tiegħi qalbi mhux int. Kien hemm żmien fejn għatta l-priorità tiegħi mhux int, il-priorità tiegħi x-xogħol. Lum il-ġurnata ma ngħidix, ħankun onest. Ma lum il-ġurnata wasalt f'punt fej happy nikruzja, dak iż-żmien kienet qed issuq karozza, dak iż-żmien kont qed nipprova naxxellera. X'inbidel minn dak iż-żmien l-ewwel? Llum il-ġurnata kbirt. Ġifieri llum il-ġurnata għalija hija inqas importanti li nkun net nider, you know what I mean. Llum il-ġurnata xorta nista' naħdem fl-industrija mingħajr ma l-focus tiegħi jkun jien. Hija xi ħaġa differenti. Ġifieri fil-bidu tal-karriera you're thinking about acceleration. Llum il-ġurnata wasalt f'punt fejn happen sib speed u ngħid jiena ħanibqa' cruising issa. Il-fazi tijak, x'semmejt il-films. Inti ma Stargate? Jina Stargate l-iktar li tallimt, emmek fej għamilt il-qabża minn dak li hija industrija lokali għal-industrija daqsxejn iktar internazzjonali u anka workflows fej f'daqqa waħda bdejt ngħid l-affarijiet hekk isiru ġifieri anke l-mod kif jiġu filmjati ċertu affarijiet il-workflow m'hemmx ħaġla żejda ġifieri isma' jekk għandna bżonn ġurnata biex niffilmjaw dix-xena. Tipprovax tiffilmja 5 xeni f'ġurnata le. Ħanamlu di xena ħamlu sew. Hemmhekk fejn tibda tifhem anke l-affarijiet l-attention to detail illi jiena again. L-attention to detail hemmijat. Jiġifieri hemmhekk fejn tibda tajt all right, makes sense. Tagħmel sens għalfejn meta naraw ċertu xogħol ta' barra il-prodott jidher iktar polish ta' xi tisir b'dil metodoloġija, tisir b'dan il-medium, qed jiffollowjaw dan il-workflow. M'għandekx editor illi alla jbierek qed jagħmellek l-editing, il-grafika u l-color grading, per eżempju, le dawk 3 disciplini differenti u ħajkollok 3 speċjalisti fihom. U hemmhekk fejn tibda tapprezza mbagħad l-affarijiet kif isiru. Dik hija l-ikbar distinzjoni bejn kif isiru l-affarijiet Malta u kif isiru l-affarijiet. Allura ħaġa l-budgets kollox. Il-budgets kollox. Jiġifieri inti ovvjament Malta nemmen li għadna u nibqgħu nagħmlu l-mirakli bil-budgets li għandna kumparati ma' budgets barranin. It-tinas spiega tagħha di. Le, ġifieri inti per eżempju Malta jekk kollok tara per eżempju kemm jitħallas xi ħadd li jagħmel teleseries. Producer huwa l-bniedem li minnu mill-flus li jingħata jrid iħallas il-atturi, jrid iħallas id-direttur, jrid iħallas il-dak, jrid jagħmel l-episode, jrid jixtri l-airtime and what not. Ġifieri meta tara l-flejjes x'inhu ma hemm, barra Malta l-attur probabbli juhu iktar minn kemm qed juhu l-producer biex għal-jbrek jagħmel kollox. Ġifieri dik hija distinzjoni kbira u dik ħatibqa' dejjem limitazzjoni kbira li għandna Malta. Issa ovvjament imma is-suq u Mhux hekk. Allora kif tista' tinqeleb din il-dilemma? Ħanajlek jiena naħseb waħda mill-problemi li għandna u kellna programmi over the years u serji over the years illi sfruttaw il-limitazzjonijiet u mhux bil-kontra. Jiġifieri jekk inti qed tikteb storja u inti ma teffordjax tagħmel karozza tisplodi, pereżempju, allura għalfejn ktibt karozza tisplodi fl-iskript. Ma neffordjawx nisplodu l-karozzi, sew x'ħaj jiġri mbagħad jew ħanisplodu karozza fil-video tagħna, fil-film tagħna u tidher tan-nejk. Jew inkella let's be clever. U niskriptjaw xi ħaġa li ngħidu smaħna l-limitazzjonijiet tagħna huma illi ma nistgħux niffilmjaw fiktar minn 3 locations, mela ħanibnu storja li taħdem f'da 3 locations. Id-dawl kif inhu ma niffordjawx niffilmjaw bil-lejl, mela ħanikbu storja li ħajkun hemm min tal-inqas xeni bil-lejl, hemm min sfruttom dawk il-limitazzjonijiet u għamel biċċa xogħol tajba over the years. Hemm min jibqa' jgħid imma jerid esplużjoni, jerid car chase, imma sorry, ma tiffordjax tagħmel car chase.
Għalfejn ħad tipprova tagħmel car chase u tagħmel ħażin. L-rwol tiegħek ma' l-Stargate kien? Jiena bdejt bħala producer, eventualment kont tlajt Londra, kont tlajt noħsib Stargate Studios London. Stargate hija kumpanija Maltija. Stargate hija kumpanija Maltija, però l-bdiet f'Los Angeles, Pasadena. Ġifieri bdew. Minn xi ħadd Malti? Le. Għatina naqra l-istorja Fundatur Amerikan illi kien beda dak iż-żmien kien hemm serje televiżivi bħal Walking Dead, Grey's Anatomy u hekk kien jagħmlu l-visual effects. Strictly visual effects, ġifieri din hija l-ispeċjalizzazzjoni li kont qed ngħidlek fuqha. Eventwalment fetħu f'Malta u l-idea li Malta kien jisservissja l-Ewropa. Għaliex l-industrija Ewropea ma tiffordjax l-Amerikani. Għax għandek pagi differenti, għandek dak, so fil-realtà minn kienet jagħmel serje televiżiva fl-Ewropa, anka fl-Italja u fl-Spanja, ħafna mill-li naraw fuq il-media set fl-Italja, fil-realtà minn Spanja joħroġ, oriġinarjament, ma daw ma jaffordjawx l-Amerikani biex jaħdmu fuqhom, if you know what I mean. So l-idea kienet illi minn Malta, mill-Ewropa, x'anka Stargate kien hemm uffiċċji oħra fl-Ewropa, konna nisservissjaw bil-model l-Amerikan, bil-model Amerikan imma fl-istess kien mod Ewropew. If you know what I mean, and we made it affordable. U bdejt mbagħad tlajt Londra. Londra kont għamilt bejwet uħor xi 9 xhur għaliex kien hemm biċċa xogħol kien hemm proġett fejn kienet telqet producer Ingliża. Kien proġett kbir għal Sky u għal NBC u kienu qalulna isma' għandna bżonn producer jitla' hemm. Jien bil-Malta kienet għadha kif telqet nitfajla dak iż-żmien. U għallu li t-tlajn sa Londra t-lom bumba ta' flajt u tlajt. F'tem ta' 3 jiem imuvjajt Londra. Wara dak il-proġett kon ġejt lura Malta. X'kien il-proġett? Yumi and the Apocalypse kien jismu. Kellu l-Rob Lowe, Jenny Fisher ta' The Office, Megan Mullally ta' Will and Grace, fih jirrextaw. Kien proġett, kien serja, kien bħala season, kien għal Sky u NBC, kien mar tajjeb ħafna. U int l-obbligu tiegħek fuq x'kien? Visual Effects Production. Ġifiri, jiena xogħli kien li nkun jagħt hemmhekk niddilja mal-visual effects producer tal-produzzjoni u nkun il-bridge bejn u Stargate li kienu għadin jaħdmu fuq il-materjal fuq ix-shot. So jiena xogħli kien bħala impjegat ta' Stargate jista' rappreżentant, kont jisnej l-aġent qed nara li qed nagħmlu x-xogħol u nimmaneġġja l-workflow, ġifieri jekk għandu deadline, danti meta taħdem film ikollok deadlines, ikollok schedule li ġennek, ġifri jek inti taf li daw ħajmorru għal color grading ta' dik ix-xena dakinhar, mela sa dakinhar da jrid ikollu dawk il-visual effects shots, imma jekk forsi hemm xena oħra li tiflaħ tistenna. So jiena xogħli kien nikkoordina mal-producers tagħhom mal-producers tagħna n-naħa l-oħra biex nara li x-xogħol isir. Din between. Stressanti ħafna l-affari. Fem, tlajt biex xar u nżilt minn ajru. Saba xi uri ġifieri dak kien jonqos naħseb. Madonna. Imma kienet again learning experience, ġifieri jekk tiġik opportunità li titla' Londra, taħdem fuq proġett bħal da. X'ħadd minna din l-esperjenza? Ħaġa ħafna reżiljenza. Tallimt ġifieri tkun reżiljenti. Tallimt ġifieri taħdem under pressure. U tallimt ukoll li anka jekk forsi ma tafx daqshekk tista' tkun intelligenti biżejjed u tista' turi biżejjed rispett il-nies f'din l-industrija fejn hemm ix-sharks ukoll jittrattawk sura ta' nies ukoll lesti li jgħinuk u lesti li jgħalmuk. Tista' tina eżempju? Le, pereżempju jiena da kont qed naħdem ma' producers jien li jekk jien dak iż-żmien kelli 30 sena, daw kellhom 30 sena esperjenza. Jiġifieri kont nidħol f'kamra fejn kont isek teenager, jien kont nidħol danajt Madonna daw. Jekk isaqsu li x'għamilt jien ħanajdulhom li għamilt programm. Malta fuq it-television taf kif daw ikunu kollha is-CVs tagħhom daw ikunu spettakolari u jiena tieħlem on a personal level ma kontx għamilt ħafna. Ġifieri imma mbagħad tur ir-rispett, you use your people skills u tibda tidduna li daw in-nies, fir-realtà daw in-nies huma nies bħalek. U jekk turihom ċertu rispett jiena mal-Ingliżi mur tajjeb, ġifieri mhux kulħadd imur tajjeb mal-Ingliżi, speċjalment l-Ingliżi għandhom vizzju, speċjalment dawk li jgħixu Londra u li huma Londoners ħarsu lejn il-Maltin bħala għadna kolonja tagħhom. But then you either play to people's ego or try to fight the ego, u jiena How do you play, kif? Jien kont nirbaħħom, Charm offensive. Charm offensive. Natu każ?
Jien naf pereżempju kien hemm producer partikolari li darba rbaħt rispett kbir minn għadu jħobbni sal-lum u da huwa producer kbir. Da darba bat email kien ikkopja lill-President tal-NBC u ma nafx il-min jrid jikkopja kien jħobb dak u bat email da għal isma' you guys fucked up, għamiltu hekk u ma kellux raġun. U da ċempiltlu jien għatlu smatlu dik l-email li badu għatlu smatlu. M'għandekx raġun ta' għatlu actually ek u ek. Għalli, għatlu s-saħu paċenzja għatlu l-email li għadek kif bat. Tidni wġiba jien, jew titwiġiba jent. Kind of, daw rejtu isma. If you want to play the game, if you want to turn on the heat, I can turn on the heat on my way, on my side, imma What good is that gonna do? Imma laħat toħloq iktar konflitt u xaħat ħajqannejk bil-Malti. Għatli jkella trid twiġiba jent l-email li jent istessa dak kif battu. Daf titwara għal-fidej, għal-solvija jien. Titwara bat email, isma' actually guys, my bad, sorry, meċċejna, minn hemm darbaħtu. Għax daw rejtu li għal-kem jiena kont isni on the opposite side of the fence, jiena isma' jiena jgħat miegħek biex naħdem. Mhux biex naqalaw Situazzjoni bħal daw jew daw ix-xogħlijiet għandhom tendenza li iwaslu għal ħafna dinamika ta' konflitt. Ħanajlek, inti titqis li speċa per eżempju l-Ingilterra jista' jkun li inhu qed naħdmu fuq proġett, li aħna producers. U nafu l-xahar id-dieħel kif jiltessa dal-proġett, hemm proġett ieħor m'għandhom bżonn producer wieħed. So jienu int fuq dal-proġett qed naħdmu flimkien. Imma fl-istess ħin kif iddawwar darek int jew indawwar dar jien qed niġġagminaw il xulxin. Dik l-industrija barra minn Malta. Dik il-politika li hemm fl-industrija li jienu int qed naħdmu flimkien biex nelevaw dal-proġett imma kif idawwar daru John jieħammur ngħid il dak lil ta' fuqi John kemm qed jaffeċ ħalli l-proġett li jmiss law għandu bżonn wieħed biss minna jieħu lili. It's part of the game. So then you play the game. And you play nice. Jiena dejjem in-nies kien jaħu fejn. Diffiċli ma to play nice, jekk taf li ħadd ieħor qed jipprova jfottik. Imma jiena mbagħad jiena kulħadd kien jaff fejn kien jgħid miegħi. Ġifieri dik jiena dejjem kienet xi ħaġa li kienet forte tiegħi. Ġifieri jiena xi ħaġa li forsi tallimta mill-animation. L-animation il-mistra kien hemm guests tal-lukanda li kienu orrajt u kien hemm guests li kienu daqsxejn iktar diffiċli. Ma tnejli huma kont immur tajjeb. So kemm dam dal-istint mal Stargate kont għamilt 5 snin qabel ma mbagħad kont laqt biex mort Vibe FM. L-lum il-ġurnata jgħid lura Stargate. Sewa. Ġifieri imma dak l-ewwel gig, l-ewwel stint kien dam 5 snin. Meta kollox jimxi ħarir, affarijiet sbieħ iseħħu. Ordna l-Flexi Bundle tiegħek issa. Mela, grazzi tal-li tissegwu il-konverzazzjoni tiegħi ma' Frank Zammit qabel ma nkompli hemm numru ta' kumpaniji bħalma tafu li daw mingħajrhom dal-podcast ma jistax isir dawn huma l-Alberta kif ukoll Garmin ISS, Pat Artisanal, nirringrazzja l-Browns, il-Maple, il-Melita li jaqduna f'dak kollu li għandu x'jaqsam ma' telekomunikazzjoni, nirringrazzja d-Defender, Wellbees.mt huwa l-post fejn nagħmel ix-xirja tiegħi grazzi lil Kini kif ukoll il-Business Labs il-post minn fejn aħna noperaw. Ara ħankompli Frank. Il-vibe inti tħalt truteri? Jiena kont diġà jgħat nagħmel programm ma' Ġanni nhar ta' Sibt kont nagħmel programm filgħodu 10 to 12 jienu Ġanni dak iż-żmien Terry kien diġà ma jiflaħx u kellu bżonn żewġ affarijiet, kellu bżonn xi ħadd biex juħsieb il-drive time show. Flimkien kien hemm diġà Nejt u Rossi u rrid it-tielet persuna l magħhom.
U kol kellu bżon lajnuna li xu kien diġa ma jiflax, kellu bżon lajnuna biex jiġi manaġijat ftit l-istazzjon from an operational point of view. Oriġinalment kien kellimni biss għal-drive, u kontat l-ismat li jena diffiċli nitlaq minn fejn jgħat f'nofs il-ġurnata biex imur nagħmel program tar radio u mmur lura. Għatlu the only way this will work would be kieku tkun opportunità full time. U kellu bżon lajnuna from that front. U allura jina l-idea kienet oriġinarjament li nidħol nejn l-Terry mexxi sakemm qed iġib it-treatment I am his eyes and his ears helping him settle in u l-idea kienet li b'xi mod jew ieħor nelevaw il-brand anka fuq element diġitali, ġifieri nagħmlu iktar minn radio, nagħmlu affarijiet oħra. Għalfejn għażellilek taħseb? Jien kont diġà preżentatur hemmhekk. So konna jiena u konna nitkellmu ħafna u clearly kien jieħu gosbli jisma', ġifieri kien jaf li jiena kont espost għal ċertu workflows u ċertu metodoloġija anke affarijiet li kienu jsiru barra u kien let's put it this way, I think he used to like what he hears. Ġifieri snin wara sirt naf li Terry kien jiġi minni. Snin wara. Ġifieri mhux għalhekk daħħalni assolutament. Imma fir-realtà jiena niġi xi sekondu kuġin tal-mara tiegħu fil-fatt. Inti mosti jew? Mosti. Anka Terry kien mosti. Terry kien jgħix il-mosta. Kien jgħix il-mosta u Kanadiż. Ma konna raħ il-mosta anka li konna maħuk jew lil-ħuk, ma nafx ma konna. Ma xatt ma konna. One of. Wieħed mit-tewmin. Beta tajt he liked what he heard. X'kienu l-affarijiet? Jiena naħseb kien jara ċertu etika, kien jara ċertu serjetà fl-affarijiet. Jiena nemmen li anka biex tkun komiku tajjeb, tittuħu il-disciplina bis-serjetà. Ġifieri għalkemm tinstema forsi weird li tieħu l-umorizmu bis-serjetà biex iddaħħa tittamilha, ġifieri min jagħmel dawn l-stand-up shows illum il-ġurnata u hekk, kieku m'hemmx ċertu disciplina, kieku m'hemmx ċertu serjetà fl-dak, tmuru tara ċaflisa. Ġifieri, u naħseb Terry konna nitkellmu ħafna anke jien dak iż-żmien kont ovvjament Stargate konna nitkellmu anke fuq challenges li kien ikollna fl-an kreattiv u hekk. U naħseb kien jirrelata, ġifieri kien jara chemistry hemmhekk. U inti kont taraħ bħala figura importanti. Terry fir-radio huwa jiena l-Godfather konna ngħidu. Ġifieri x'kien jagħmlu l-Godfather? Terry kellu xi ħaġa li speċjalment fejn jidħol ir-radio kien jaf id-disciplina, kien jaf x'ħajaħdem, kien jaf x'mhux se jaħdem u kien jaf kif għandu jimmoldja lil dak li jkun biex ikun dak li għandu bżonnu. Xi naħseb jien mentoring ta' Terry maċċaw minn kapaċijatih. X'kien il-mument li realizzajt li Terry differenti minn ħaddieħor? Naħseb mill-ewwel darba li tqajt miegħu, ġifieri kellu u kien jimponi l-preżenza tiegħu kienet li ġifieri l-ewwel darba li tqajt ma' Terry ma stajtx nemmen li tħalt f'kamera u tqajt ma' raġel li ma kienx twil daqs kemm ħsibtu ħajkun twil, jien immaġinajt li fil-kamra jidħol wieħed li kważi jrid idur mill-ġemba mhux jgħaddim il-bib, mhux daħal wieħed. Għax il-vuċi tiegħu dik kienet, il-preżenza tiegħu kienet li kienet. Meta kont dejt naħdem miegħu u ma' Ġanni, ġifieri jiena meta qabel dħalt full-time vibe, jien kont diġà nagħmel programm ma' Ġanni u ma' Terry u kont nara kif jikkontrolla lil Ġanni. Ġifieri kont nara anke r-rispett li Ġanni kellu lejn Terry, kien jgħal isma' jekk għalna nagħmlu hekk mela nagħmlu hekk. Ngħid, strada Ġanni. Taf kif? So jiena nara lil xi ħadd li kont nammira f'Ġanni u nara lil Terry li wkoll kelli rispett kbir leh. Kif qed jaħdmu flimkien, you kind of want to be part of it, taf kif? Imma kien hemm xi ħaġa li ġieli qallek li tiġġustifika dar rispett kollu. Ħanelek, jiġi pereżempju kont tagħmel xi ħaġa, ġifieri fi żmien Terry dak iż-żmien ma kontx taqbad jagħtik programm tar-radio u tidħol on air. Jekk hemm bżonn tagħmel 4 xhur training. Jiena għalkemm hu ma kienx Malti speaking, il-Malti kien jifmu. Jiena l-air checks tal-programmi tiegħi hu kien jagħmelhom. Programmi bil-Malti. U kien ikun kapaċi, kien ġifieri kont jisma' l-programm u pereżempju għal inti dak il-ħin issa kont taħseb hekk, kont taħseb hekk, kont tgħid ma dak kif il-Marelli hija taw ġew u jaf jien x'qed naħseb, jaf x'qed inħoss u ċumba di ma kontx preparajt biżejjed għaliha xara dik ħsibt hekk u hekk u ġralek madoffi kien jaf. U hemmhekk u kien x'biddel fik allura dan? Terry fejn jidħol ir-radio ġalni ninsa dak kollu li konna fir-radio u nerġa' nitalmu. Miegħu. Jiġifieri li għallimni ċertu affarijiet, ċertu disċiplina li jinkelli fil-medja, fit-television u f'affarijiet oħra, Terry u rieni li applikaw għal-radio wkoll.
kif tippjana programm, x'tagħmel, kif tispiċċa xi ħaġa, kif tuża l-ħoss to your advantage, kif wara li tajt xi ħaġa joħroġ ċertu tip ta' jingle u għalfejn użaj dik il-jingle. U mhux oħra kien analitiku ħafna. Ġifieri huwa għalih kull ħoss, kull ħaġa li għamilt, il-mod kif esprimejt lek innifsek kien importanti. Ġifieri jiena pereżempju waħda mill-ewwel affarijiet li kont nagħmel kont indur ħafna mal-lewża. U waħda mill-affarijiet li teri vera għallimni hija jekk tista' tgħid storja fi 30 sekonda. Għalfejn l-ostra tieħu minuta u nofs biex tajda. Taf kif? Għajdili f'30 sekonda u kon ngħidlu l-istorja li erġajt tittawwel, erġa' ngħidilu. Erġajt żejjed sakemm iġibek magna kif suppost. Ovvjament hija skill dik. Hija skill u sfortunatament kif għadd il-mentoring ta' Terry m'għadux hemm, ġifieri nħoss illum il-ġurnata ħanibdew inħossu l-effett tagħha. X'viżjoni kontu qed tibnu flimkien? Terry dejjem xtaq li l-istazzjon ikun iktar minn stazzjon tar-radju, li timbena brand. U jindik xi ħaġa li nkun nemmen fiha ħafna wkoll in ġenerali, ġifieri jiena nemmen li inti brand tibni għandha brand is almost a lifestyle. Terry kien daħħalni u l-idea kienet illi waqt li ngħinu operation li kienet illi nibdew nibnu l-brand flimkien, anka b'mod diġitali, ġifieri isma' maħni stazzjon tar-radio biss, irridu nagħmlu social media, jekk nagħmlu videos irridu jkunu sew, dak. U hemmhekk fejn Terry ma kienx espert. Ġifieri hemmhekk fejn Terry ried il-xi ħadd jgħalmu kważi u kien jaf illi fejn tidħol viżwal u hekk jiena forsi kelli xi ħaġa li seta' jerkeb fuqha. U l-futur tal-vibe għalikom x'kellu jkun? Meta kontu titkellma, inti qed tgħid? We wanted to build more personality radios and build the personalities further. Bit-tajjeb u l-ħażin kollu tagħha, let's be honest. Għaliex meta jkollok struttura bħalma hija l-vibe, meta jkollok stazzjon bħalma huwa l-vibe, li għamlu interessanti huma l-karattri. Li għamlu diffiċli biex timmaneġġja huwa l-karattri. U dik hija il-problema. Sa Terry ma kienx ibati daqshekk bija l-biċċa tax-xogħol għax Terry kien persuna li kien kapaċi jikkontrollhom. Kif kien jikkontrollhom? Għax Terry kellu rispett li ħadd iktar ma kellu. Ġifieri Terry fejn kien jitlu egos u hekk kien jaf kif għandu jikkontrollhom. Kif sir taf li miet? Kont ix-xogħol ċempilli xi ħadd meħdej l-isptar u għalli jiena sa dak iż-żmien kienu ġalaħuni station manager. Ġifieri sfortunatament ftit wara li dħalt il-vibe Terry kien beda jaqleb għallar. So jiena dħalt biex naħdem ma' Terry spiċċajt nagħmel xogħol Terry. So jiena literalment ġifieri miet qisu sena u 4 xhur wara li dħalt naħdem jien full time. F'dawk is-sena u 4 xhur forsi qattajna flimkien fl-istess kamra jien u Terry 4 sigħat. Il-kumplament dejjem nitkellmu online u dejjem nitkellmu fuq it-telefon. Darba tlajt niltaqa' miegħu Londra, kont tlajt fil-flats ta' Puttino and whatnot biex niltaqa' miegħu personali, ġifieri biex kont qiegħed tiela Londra xi ħaġa oħra għatlu kif ħankun hemm ħaniġi satin saħdek. U darba kien ġie Malta u ġie jżur l-office, ġifieri ġiet għana surprise visit. U jiena kont impoġġi fuq id-desk tiegħu. Ġifieri jiena għalija kienet isma' jintafawni fuq id-desk ta' Terry Madonna. Taf kif, ġifieri jiena meta bdejt naħdem il-vibe u għaluli ħadpoġġi fetħol il-bib ta' Terry, l-uffiċċju ta' Terry, għaluli ħadkun int, so żbarazzajt ftit kemm naħdem, imma kien l-uffiċċju ta' Terry. Kif inhi l-esperjenza li tara xagħat li għandu karattru daqshekk kbir li tmur taraħ f'il-pożizzjoni dgħajfa? Jiena Terry, u di qatt ma fimta, eventwalment fimta l-fejn għamilha, però jiena Terry qatt ma ħallin inkun ħabib personali tiegħu. Jiena Terry dejjem ħallin inkun kollega. L-istazzjon u anka fil-komunità ġenerali kien hemm ħafna nies li kienu ħbieb. U kien jaf illi metu jiġi nieqes jew jekk tinqala xi ħaġa, hemm bżonn xi ħadd li jkun daqsxejn iktar inqas emozjonali, ha. So jiena Terry qatt ma ħalli nimur naraħ l-isptar. L-impjegati l-oħra l-istaff kollu kien ġejju sejjer l-isptar ħdeh. Jien qatt ma mort. U kull meta konna ngħidlu Terry ħarġi narah kien ibiddel id-diskors. Jekk kont inċempillu pereżempju nkellmu fuq xi ħaġa ngħidlu kif int. Kien jgħidli ta' malajr ma bagħad jaqbadha fuq ix-xogħol miegħi.
Jina u Terry dik il-relazzjoni li kellna, it was professional and he wanted it to be that way. Fil-fatt li ġara ovvjament meta mit Terry u kulħadd ovvjament is-somma friża. Everyone was looking at me to kind of tell them what to do next. Ġifieri, ma dak kien ir-rwol tiegħi. Ġifieri u dik naċċetta ma kontx nifhem għall-bidu ngħid imma l-fejstja. Għandi bżonn nħodlu xi ħaġa u kien jgħid batti li ma dak. Kont ngħidlu ħanġibilek jien pereżempju biex narak. Jgħid li bata ma dak. Qatt ma ħallini niġi emotionally xorta ġejt, ovvjament, ma qatt ma ħallini niġi emotionally involved fl-istorja tiegħu. Għalkemm jiena kont parti mill-fundraising li konna milna u hekk, imma ta' kollegi. Tiftakarx kienet l-aħħar konverzazzjoni li kellek miegħu? Waħda mill-aħħar konverzazzjonijiet li kelli kienet fuq WhatsApp, actually ngħidlu isma' l-laptop list meta ħanġibulek lura, ġifieri litteralment hekk. Imma waħda mill-iktar konverzazzjonijiet li niftakar, kien hemm ħafna konverzazzjonijiet materjali li niftakar, però waħda mill-iktar konverzazzjonijiet li niftakar Terry kien ħażin ħafna, meta kienu laħqu station manager jiena waħda mill-biżat tiegħi għax Terry was completely out, ġifieri ma kienx reachable, ma kienx, ovvjament kienet jisseret għal-ħajtu rajt li so. U meta l-owners tal-kumpanija kienu qalu li isma' minn issa l-qoddim inti mexxi int, m'hemmx għalfejn toqgħod tistenna l-approval ta' Terry, qed ngħidulek aħna għandek l-approval. U jiena waħda mill-biżgħat tiegħi kienet min jaf Terry x'jaħseb kind of qed nagħmel ix-xogħol tiegħu għandi t-titlu tiegħu sa ċertu punt u qed immexxi qed immexxi jien, ġifieri jekk nieħu deċiżjoni u da ma toġbux. U darba niftakar eżatt fejn kont qed insuq u daql il-mobile u fuq id-dashboard tela li Terry calling. U l-hello tiegħi kienet kind of hello, kind of daw. U kienu jitħaqna l-oħra. Kienu jitħaq għalli sattek u ċempilt, tlu għalli sma għalli ċempilt kemm ngħidlek toqgħodx tinkwieta x'ovvjament kien wasallu li qed tinkwieta, għallu jiena għalli kemm ngħidlek għalli toqgħodx tinkwieta, għalli ħud deċiżjoni li għandek bżonn tieħu, għalli I will support you, għalli jekk tista' don't fuck it up, għalli għax irid niddefendik mbagħad. U beda jitħaq. Hekk. Fucking legend. Imma u dik kienet Kien jaf li terminali dak iż-żmien? Ija. Iva. U mhux faċli, ma kienx faċli għalih, ma kienx faċli għat-tim, ma kienx faċli għal ħadd. Ġifieri, però fir-realtà jiena mbagħad ħassejt li kelli responsabilità li meta miet Terry kienet jew tieqa fl-istazzjoni jew inkomplu il-ħolma tiegħu u ta' Justin ukoll. Li kull ukoll wieħed mill-fundaturi ta' Vibe kienet isma' ħankomplu jew le, ħankomplu dil-ħolma tagħhom jew inkella ħanifquha. Iż-żarbun li kont qed timla li huwa dali qed nitkellmu dwaru. Impossibbli kien iż-żarbun li kont qed nimla. Ma ħassejtekx li hekk ftit intimidat pereżempju. Intimidat ħafna. Ma kienx faċli la għalija illi jiena dħalt għal biċċa xogħol naħseb illi ħanaħdem b'ċertu mod and you have to pivot. So ġara hekk, però fl-istess ħin naf li ma kienx faċli laqas għall-istaff. Li daf daqqa waħda jitlu fl-uffiċċju ta' Terry u fuq id-desk ta' Terry hemm xi ħadd ieħor. U f'daqqa waħda dal-persuna tieħu d-deċiżjonijiet issa li ma kinux forsi jafu jew japprezzaw daqshekk dak iż-żmien li jien u Terry konna aligned ħafna. Ġifieri jekk jiena pereżempju meta ħadd over issikkajt iċ-ċunturin fuq ċertu affarijiet, pereżempju kienu konverzazzjonijiet li jien u Terry kellna. Pereżempju jien naf jekk għadna isma' ma jistax ikun in-nies just jieħdu l-lif ħadd m'għandu rekord tal-lif, rid tkollna struttura fejn jisma' biex tapplika l-lif tittimla del-formola u jiġi approvat. Affarijiet bażiċi. Imma Terry daw kienu affarijiet li meta kien ma jiflaħx kien jipprova ħalli s-sitwazzjoni għaddejja ma kienux prioritajiet għalih. So meta jiena sikkajt iċ-ċunturin fuqhom għalkemm kont naf illi u kien jaqbel magħhom, kont sa ċertu punt nider ikraħjien. Għax qed nissikka ċ-ċunturin. Plus li inti minn tixteri. Plus li minn ixteri. U qatt minn se nkun Terry. U dik hija xi ħaġa li fakruna ħafna nies matul is-snin li minn ixteri. Bidlet xi ħaġa fik il-mewt tiegħu?
ħanajlek qatt ma kienaw persuna naħseb fir-radio li tant kien irrispettat fuq minn kulħadd illi tibda tinduna u hemmhekk fejn tibda tifhem ġifieri fil-funeral tiegħu stess ġew qalu li big shoes. Fidejk, kind of good luck, you're gonna need it. Bitch. Taf kif imma le, again, l-affarijiet li tallim dwar ir-reżiljenza qabel kelli nerġa' Kont sa fucking tapplikom. kelli nerġa' napplikom, ġifieri. Però jiena ħankun onest, ġifieri jiena bħala bniedem u naf li minix l-unika wieħed. Xi ħaġa qatt ma sfida qatt ma beżżatni. Ġifieri jiena dejjem ment li isma' jekk titavvanza trid tibqa' tittestja l-limiti tiegħek ukoll. U hemmhekk żgur mhux forsi kont nittestjah il-limitu, ġifieri jiena qatt ma dħalt bl-intenzjoni li mmexxi l-istazzjon, assolutament. Min għallek illi min tixteri? Ħafna nies. Però it-tim illi kont naħdem miegħu kien ikun juża numru ta' drabi fejn ngħidulhom isma' ħanagħmlu hekk, jgħidlu imma Terry ma kienx jagħmilha kieku dik, kind of qed nimxi mal-viżjoni tiegħu, but I'm also giving it my flavor, if you know what I mean. U kien hemm żmien fejn kon noħroġ bidejat u dak li jkun kien jgħid li kien jara li jrid ifakkarni l-isma' tixteri ta' Bl-intenzjoni. Naħseb mhux dejjem kienet b'intenzjonijiet tajba. Ġifieri trid qis illi sfortunatament kif għad l-ewwel meta jkollok organizzazzjoni tim bħalma jkollok fis-stazzjon tar-radju, speċjalment li huwa personality, il-personalities huma dak li jagħtuh il-kulur, imma l-personalitajiet huwa li jagħmluha diffiċli ħafna biex timmaneġġja tim u sitwazzjoni. Ġifieri fil-realtà n-nies iħobbu in-nies forsi jisimgħu ċertu programmi jew ċertu tip ta' programmi ta' personalitajiet għax jirġobhom dak il-konflitt. Imma mbagħad dawk il-karattri li minnhom infushom diġà jikkonfliktjaw and they're doing it for the sake of entertainment, hemm ċertu element ta' konflitt ukoll minn wara l-kwinti li jrid jiġi manaġġjat. So yeah. Hija l-iktar parti li inti sib antipatika? Fil-management żgur. Ġifieri kienet ġifieri ma rridx ngħid kienet sitwazzjoni ma toġobnix, imma ma kienx sitwazzjoni faċli. Inti titqis ukoll li jiena daw kont ħabib tagħhom ukoll. Ġifieri inti when you grow within the ranks f'kumpanija dejjem iktar diffiċli milli f'daqqa waħda impjegaw manager xi ħadd li kiber minn ġol kumpanija li tala mill-istruttura ta' ġol kumpanija u sabru dak, inti fir-realtà xorta tibqa' tħares tejħu tajt da s-sena li għaddiet kien jiġijaw bil-flip-flop ta' kind of, ġifieri dik dejjem kienet daqsxejn ta' struggle, anke tinsiex li jiena kont ukoll wieħed mill-preżentaturi on air, so jiena kont dal-personalitajiet tal-egos għal-affarijiet kollha qed ngħidlek, jien kont wieħed minnhom. Ġifieri dik ukoll kreat sitwazzjonijiet li jista' jkun li jkunu skomdi li forsi jien nirrid niġbed l-attenzjoni ta' co-host tiegħi fuq xi ħaġa ta' management. Li rrid inkun bħalissa jenu qed nagħmlu l-programm ma kif noħorġu minnha u jien f'daqqa tal-manager tiegħek. So dik kreat sitwazzjonijiet daqsxejn diffiċli u mhux dejjem ikun hemm jista' jkun il-maturità li hemm bżonn biex tikhandilja dik is-sitwazzjoni. Daw li qed issemmi kif jimmanifestaw ruħhom? Ħanajdlek, meta inti tkun qed taħdem fil-medja, meta tkun qed taħdem fir-radio, meta tkun qed taħdem f'daw l-affarijiet u tibda żżid il-popolarità bla ma trid, you go on a bit of an ego boost. Issa jiena bdejt il-medja meta jien ta' 16-il sena, meta bdejt l-ewwel darba television u bdejt noħroġ u n-nies jarfuni fit-triq u hekk, jiena l-junior college kont nidħol isu tiegħi. L-attitudni li kelli. Jiġifieri u meta nħares lura lejn l-affarijiet li l-attitudni li kelli ta' 16-il sena kultant ngħid jaq. Taf kif? Imma kulħadd trid jgħaddi minnha. Ġifieri hija parti mill-popolarità li tgħaddi minnha li tibda tħossok tajjeb fuq innefsek u hekk. Jiena ġejt f'punt fejn ovvjament meta ndu ngħid kemm hija diffiċli timmaneġġja dawn l-egos. Minħabba l-egos kemm huma diffiċli, isni bla ma rrid ħattat bħala talima biex ma nħallix l-ego jkun problema. So hemmhekk fej forsi ma rridx ngħid kont matur, fej forsi mmożajt ċertu maturità biex nipprova nadatta biex situazzjoni ma nkomplix inkabbara. Jew ma nkomplix noħloq iktar konflitt jew sitwazzjonijiet. Take care and nourish your body with pure, ethical, organic vitamins and supplements.
Browns, empowering wellness by prioritizing your health. X'biddil fil-vibe li inti kontent bih? Ara, il-legacy ta' Terry kien li bena l-vibe, fetaħ il-vibe, u bena ċertu shows. Ġifiri ċertu personality radio, dik kienet kollha il-vizjoni ta' Terry. Jiena li nemmen li għamilt li b'dik il-vizjoni, imbagħad I took it to the next level fejn jidħol il-viżwal. Ġifieri il-brand ma baqgħetx sempliċement stazzjon tar-radio, ma kienet brand li kienet cool, li bdejna naħdmu fuq viżwal anke fejn jitlu videos, fejn jidħol social media, hemmhekk studios ġodda, għaliex parti mill-dak kienet isma' jew ħanibqgħu inxandru minn fejn konna li kienet jaqdina tajjeb u għall-aħħar ma kienx hemm dawk l-studios fil-bidu speċjalment. Imma jiena nħoss li changeover bej startup għal kumpanija jew għal stazzjon daqs iktar strutturat kien parti kbira minn dak li għamilt. Fej f'daqqa waħda bdejna ngħidu isma' rridu naddattaw, ma nistgħux nibqgħu nagħmlu radio biss, imma we need to be more of a content house. Of a content house of content creators li namlu radio u koll, u minn hemmhekk u dik kienet fej. Sibt resistenza? Iva. Mhux faċli, ġifieri inti trid tqis li xi ħadd is-sabiħ tar-radio huwa l-immaġinazzjoni. So is-sabiħ tar-radio huwa li inti qed tismani u ma tixtarani u qed ngħidlek aw ġew bħalissa fl-istudio ma ġembi hawn il-jum fant li bestutu ta' u nibda nispjegalek xettara, dak huwa s-sabiħ tar-radio li sanġalek timmaġna. Is-sekonda li tfajt kamera f'radio studio, dik il-maġija tlifta. Però min-naħa l-oħra, jekk dik ma tagħmilix, ħatibqa' l-baħar għaliex illum il-ġurnata n-nies mhux neċessarjament qed jisimgħu ir-radio jew illum il-ġurnata xorta hemm social media u qegħdin jinteraktjaw u xorta tjaraw minn wara l-kwinti sew kif ħadd adatta. So reżistenza sa ċertu punt kien hemm u jibqa' jkun hemm u tajjeb li jkun hemm, però min-naħa l-oħra trid tadatta, ġifieri anke n-nies x'lesti li jisimgħu n-nies x'isibu interessanti, x'isibu funny. Anke dak jinbidel matul iż-żmien. So reżistenza kien hemm, però kien hemm ħafna konflitti kienu kun hemm ukoll. Kien hemm. Deep down jiena ngħid li daw il-konflitti kienu jkunu sforz il-passjoni wkoll, ankun onest. Ġifieri li jien u int ma naqblux fuq xi ħaġa x'tant inħossuna strong fuq dil-brand li qed naħdmu fuqha u jkun hemm dawk il-konflitti dawk għalija huma konflitti tajbin. Il-problema mbagħad kif jiġu risolti dawk il-konflitti jew inkella kif jiġu ttaklijati. U hemmhekk fejn il-personalitajiet mbagħad jerġgħu jibdew joħorġu. Kien hemm affarijiet li xtaq twettaq u ma rnexxilekx. Ejja. Hemm ħafna affarijiet li nħoss li bħala brand bħala stazzjon stajna nagħmlu u ma milniex. U hemm idejat minnhom illi nħoss li għadhom relevanti sallum il-ġurnata, ġifieri. Però min-naħa l-oħra. Per eżempju, bħal xiex? Għandi erba' affarijiet moħħom ma ngħidhomlok. Mhux naqsmu l-idejat? Imma hemm affarijiet fejn ħassejt illi bħala brand stajna nkunu daqsxejn iktar flessibbli viċin tan-nies u dak Kiena waħda. Dak il-ħajt illi per eżempju jiena dejjem emment illi tittibni l-komunità ta' madwarek fir-radio. Jiġifieri u jiena dejjem xtaqt illi il-listeners, il-loyal listeners jiġu kważi trattati daqslik ikun fil-VIP club tal-istazzjon. Jiġifieri issa jekk tkunx forma ta' app illi inti dil-app permezz tagħha kompetizzjonijiet illi inti biss tista' tuqsem fihom. Għaliex inti wieħed mill-membru ta' dan il-VIP club, jew inkella qed nikkollaboraw ma' party u f'daqqa waħda inti għandek l-early bird tickets, ġifieri qabel ma jixtri kulħadd it-tickets inti għax inti wieħed minn tagħna minn ta' ġewwa nistgħu ngħinuk. Dawk huma ħafna affarijiet li jistgħu jsiru. Barra minn hekk anke illum il-ġurnata jekk semmejt app, jekk illum il-ġurnata n-nies qed nippretendu li jidħlu fil-karozza u jixgħalu r-radio. L-mġata forse n-nis ma jitlux fil-karozza biex għallu r-radio, forse l-mġata l ħaġa li għamlu n-nis għabdu l-Bluetooth tal-karozza. So kif nistan kun hemm jien. So hemm ħafna affarijiet li nemmen li stazzjonijiet għadhom irdu jagħmlu. Meta aħna bdejna nagħmlu da kollu ma konniex l-unika nies li bdejna nagħmlu da kollu li ndaħlu l-viżwal fir-radio and what not. Però bli bdejna nagħmlu aħna, bdew jagħmlu stazzjonijiet oħra, suddenly radio became sexy again.
fejsu r-radio li kien beda jisir naqata dinosawru. F'daqqa waħda beda jerġa' jsir. Repetittiv kien qisu qed isir. Kienet isir repetittiv. Illum il-ġurnata nibża li rġajna bdejna triq tar-repetizzjoni. Illi bdejna naqbdu l-istess 4 kunċetti u dejjem nirrepetu lilhom sena wara sena jisna għandna kalendarju niffollowjaw il-kalendarju. Ġej il-miliet mela ġej il-miliet nagħmlu hekk u hekk. U niffollowjaw. It's not a speċjalment meta jkollok stazzjon bħalma huwa il-vibe jew stazzjonijiet oħra li tittargetjaw dik id-demographic ma tistax tkun predictable. U dik hija l-ħaġa li jiena ħassejt anke fi żmien il-COVID meta konna nagħmlu l-programmi mid-dar and what not. We kept people guessing. What are we going to do next? U llum il-ġurnata naħseb kapaċi ngħidlek what they're going to do next mhux biss vibe manka stazzjonijiet oħra. U dik forsi jien ma tirċitanix daqshekk. Li kien il-moment li ndunajt li ma tistax tibqa' l-vibe? Kien hemm żmien bejgħet ieħor jisu sena u nofs ilu. Mela, ħanuħodha lura actually. Daqs 4 snin ilu mentalment kont jgħat f'sitwazzjoni xej sabiħa, kienet struggle kbira u kont anka ftaħt qalbi ma tax-xogħol dak iż-żmien u għattilhom isma' guys, jiddispjaċini forsi kont taraw nistramp and what not. I'm not there. I'm getting the help I need, but I'm not there. Mentally, I'm not there. X'kien it-trigger? Xogħol, believe it or not. Ġifieri struggles fuq ix-xogħol, challenges fuq ix-xogħol, ma kienx faċli. Lim challenges? Challenges, jiena sfidi ta' xi ħaġa, għandna xi ħaġa ambizzjuża rridu nagħmlu nagħmilha. Però jiena meta nkun qed nipprova nagħmel xi ħaġa u ninduna li hemm element ta' pereżempju sabotaġġ, hemmhekk dik tkissirni mbagħad. Għax nibda ngħid hija Madonna qed naħdem biex nagħmel hekk. Imma l-fej jiġi xi ħadd u biex kważi ġalni nħossni li l-idea tiegħi mhux tajba nara jipprova jkissirha. Fimtu kien hemm dawk over the years kien hemm numru ta' nies li again il-karattri jidħlu l-karattri, jidħlu l-personalitajiet tan-nies, jidħlu dak. It's not an easy. Tarhom ġustifikati daw l-egos? Le. Assajs tal-industrija ta' Malta żgur li le. Meta tinduna l-industrija f'Malta, il-limitazzjonijiet x'inhuma u d-daqs tal-industrija x'inhu. Sfortunatament qed ngħidha, sfortunatament tibda tgħid imma għalfej huwa aktar faċli li taħdem fuq kultant huwa aktar faċli naħdem fuq serje televiżiva barranija. B'ċertu A-list actors fej mhux egos la jkollhom, jiġifieri li egos ikollhom il-personal assistant tagħhom daw. Imma somehow b'xi mod jew ieħor huwa aktar faċli taħdem hemm milli taħdem f'realtà lokali kultant. Tasib hija kwistjoni ta' self-esteem. Hija kwistjoni ta' self-esteem, hija kwistjoni ta' ħafna affarijiet. Imma żgur mhumiex ġustifikati dawn l-egos. Żgur. Taħat, ta' ġifieri, anka jien jekk nidħol hawn ġew u nibda nilagħba daqstik u dak, nibda tgħidli mant min int, nara jiena fuq ir-radio kemm jisimgħuk nies. Alright. Taf kif? Kind of. It is what it is, ġifieri id-daqs tal-industrija li hi u m'għandniex għad-daqs tal-industrija ikollna mhux biss radio, anka television, anka postijiet oħra, anka social media in ġenerali. Ma ċertu egos, they are disproportionate mad-daqs tal-industrija. Isma' skuża nerżvijajtek. Kont qed tispjega. Baqanix. Nasib nkun isma' jien għandi daqsxejn ta' xerdulu dak meta tinkwieta li n-nies jaħsbu li jiena nħobb imbaqbaq in-nies. Le. Awejja. Ma Freud kien. Le, he's being nice, promise. Kultant jagħmel li jekk anke b'saqajh minn taħt il-mejda biex inħossni aħjar. Alright, Frank. Alright. Ġellidni mal-mara, Frank. Ġellidni wkoll mal-mara. Qed inkun nice, qed nistaqsi b'ħafna paċenzja, u ġellidni mal-mara wkoll. Kont qed tgħidli li kien hemm perjodu. Mela, kien hemm perjodu li kien diffiċli u jiena kont dak iż-żmien xi 4 snin ilu kont wet lil innifsi li isma' jekk nerġa' nibda nara l-istess sinjali ġo fija illi ħajerġgħu wasluni għal fejn kont wasalt, whatever it is, I will pull the plug. Whatever it is, is-sitwazzjoni li nkun fiha noħroġ minnha. U sfortunatament dak li ġara, bejgħet wara sena ilu, ġifieri sena ilu bdejt nerġa' nara illi
kont se nerġa' nispiċċa fej kont diġà spiċċajt u għat orrejt għat minn hawn qudiem fej qabel jiena dejjem kont nagħti il-prijorità lill-istazzjon, lis-sitwazzjoni, lill-brand, lix-xogħol. Għat le issa dan huwa l-mument fej il-prijorità ħanti għal lin-nifsi and I will walk away. U fatt għalhekk tlaqt mill-management tal-istazzjon. X'kien il-moment ma li-preċipita kollox? Ara, meta kien hemm dat terremot li kwaħt jitkellem fuq li kien hemm fil-vibe, li ovvjament jkun tiegħed fil-qalba tiegħu għal numru ta' raġunijiet, kemm għax kont parti mill-management u kont parti m'kontx jien biss li ħadd ċertu deċiżjonijiet imma kont parti mid-decision making process li jsiru xi tibdiliet. U kien hemm dal-moment, kien hemm dis-sitwazzjoni fejn kien hemm numru ta' nies li kien hemm xi tibdiliet li ħajsiru ma stajniex naqblu ġiex naħat, jiena nemmen illi in hindsight illum il-ġurnata ġiex naħat naħseb jistgħu ħarsu ftit fil-mera jagħmlu daqsxejn ta' żami tal-kuxjenza ta' x'għamlu. Again, ġiex naħat qed ngħid u forsi. Kien diplomatiku issa. Le, jien diplomatiku ħafna. Diplomatiku ħafna, ġifieri jiena ħankun jekk taħseb illi jien ħanpoġġija u ngħid f'dak iż-żmien, f'dak it-terremot li kien hemm jien m'għamel xejn ħażin, mhux se ngħidha. Frank. Jien naħseb ma kontx sensittiv biżejjed għal dak li kienu għaddejjem minnu l-persuni li kienu affettwati bid-deċiżjonijiet li konna tnieħdu, żgur. Għaliex ġejt emotionally involved fiha jiena nnifsi u ħallejt l-emozzjoni f'ċertu momenti ixxekkel il-mod kif kienu qed jiġu komunikati ċertu affarijiet. Liema emozzjoni kienet? Meta inti tħossok qiegħed attakkat, inti bla ma trid go on the defensive. Fil-realtà, jekk isma' mhux qed naqblu fuq xi ħaġa, ejja nitkellmu fuq, ejja nkunu rġiel, ejja nitkellmu fuq, ejja nittakiljawa ta' rġiel. U naraw. It got to a point, is-sitwazzjoni meta qed nitkellmu ġifieri biex ma qgħodx indur mal-lewża, nitkellmu dwar Abel, JD u Martina, ġifieri meta konna da, it got to a point fejn kienet ċara illi ma konniex se naslu. Kienet ċara ħafna. Għalfej kienet daqshekk il-bot milli jsir il-qbil. Il-qbil ma sfortunatament l-issues ma jkunux dak illi dik l-issue tal-moment, ma jkun hemm issues oħra madwar. Ġifieri jekk l-istazzjon rid jagħmel change, però mbagħad dawk iċ-changes jiġu b'kundizzjonijiet miġġiex naħat, huma l-problema ma dawk il-kundizzjonijiet. Isma' jekk inti ngħidlek isma' ħajkonna nbidlu l-slot tal-programm tiegħek, tgħid iwa jien nagħmilha, imma biex nagħmilha rrid hekk u hekk. U it got to a point fejn miġġiex naħat, ir-requests kienu naħseb at times jew ma jiġux ikkomunikata tajjeb jew inkella ma kinux realistiċi. Ġifieri fl-aħħar mill-aħħar qed tmexxi business u anke jekk qed tmexxi jew jiena kelli nieħu deċiżjonijiet fejn ovvjament irid nieħu into consideration is-saħħa tal-kumpanija, is-saħħa tal-istazzjon, il-benesseri tal-kumpanija. So sfortunatament it got to a point fejn it was clear li ma konna nista' naslu. Bajt taħdem mid-dar jew ġo xi kafetterija storbjuża, mela mhux tiġi saħdejn għall-business labs, post ċentrali, kwiet sabiħ u li fih tista' tagħmel użu minn hot desks, uffiċċji, boardrooms li trid. Tista' taqbad u tfetx fuq l-adba mingħajr ma tafżal il-ħadd u serraħ rasek li żed inqeda. U jekk titlaq 4 min nies jew 40 se joħorġuk ta' nies. Business labs, xittit aktar. Ġila ħsejtek ftit single daws fiha l-biċċa tax-xogħol kollha. Jien il-ħin kollu. Sfortunatament minħabba li jien kont parti mid-decision making process, kont ukoll wieħed mit-targets. Dak ġifri jiena sfortunatament kien hemm ir-ritratt tiegħi kien recurring feature fuq podcast fi żmien li qed nnegozjaw ġifieri fejn ġast mhux nitla' jien u jgħidu botta kif jgħidu, ma kienu jkunu attakki personali. Hemmhekk ħassejt illi it's becoming personal. Ġieli konfrontajta lill-persuna? Jiena kont nurihom jiena kont nuri illi m'iniex napprezza ċertu ċajt, però ċajt qed nuża l-kelma b'mod dak, però sfortunatament imbagħad jibdew anke kummenti on air, affarijiet on air, ġifieri people trying to undermine, because then again it starts becoming a game of egos. U again, it's not dak, sfortunatament ġejt f'sitwazzjoni fejn ħankun onest fejn forsi stennejt li anke l-istazzjon jaqbes ftit għalija, però il-parir legali kien do not engage. So jiena ħassejtni jisnijat lose-lose miġġiex naħad, ġifieri qed naqla ġo fija esternament. Internament mhux qed niġi supportjat. U daqqa tajt imma.
kif trid ninnoqgħod ħattini iktar. Taf kif, ġifieri ġej f'sitwazzjoni skomda ħafna. Minn dak kollu xweġġak l-iktar. Jina when it gets personal. When it gets personal, mbagħad hemmhekk ngħid jina jekk tittajjarni li minix manager tajjeb, ajjarni, mhux problema. Imma meta mbagħad tattakkani personali, mbagħad hemmhekk cross the line. Ġifieri jiena wara li telqu, ġifieri kien bejwet ieħor nafax kien il-karnival. Frar tas-sena li għaddiet jiena kont weġġajt, kelli bżonn nagħmel operazzjoni, u meta qomt mill-operazzjoni qed jibgħatu lin-nies tiċċekkjax Instagram. ċekkjax Instagram. U kienu ex-kollegi tiegħi tellaw l-stories jitnejku li nweġġajt. Hemmhekk żejda, fimt? Ġifieri hemmhekk fejjinat imma daw kienu ħbieb, saftit tax-xurilu daw kon nikkonsidrawhom ħbieb illum il-ġurnata. Jiena ma pretendejtx la fjuri, la ċikkulatini, la message tal-get well soon, la telefonati, xejn ma pretendejt. Imma ma pretendejtx laqqas illi tattakkani, anka jekk ma taħmilnix, for whatever reason, tweġġani xek, don't go below the belt, għax mbagħad hemmhekk hemm line. U hemmhekk fej fimt illi jisma' mela esternament, sfortunatament, ħanibqa' punching bag. Internament kont qed nipprova nagħmel numru ta' changes u sfortunatament ma konniex laqqas completely aligned għadna internament, u hemmhekk fejn qatt tisma' mela forsi l-aħjar ħaġa li tista' ssir għall-istazzjon jiena I call my chapter closed and I move on. Għal-benefiċċju tal-istazzjon ukoll. Ġifieri jiena ma rridx li nibqa' hemmhekk, ma rridx li nibqa' l-istazzjon infixkel. Jiena lest li nitla'. Is-saħħa mentali tiegħek? Kienet parti fattur kbiru, ġifieri. Fej kienet? Not great. Però hemmhekk fej. Trasparenti dejreġ. Però hemmhekk fej mort into safe mode. Ġifieri hemmhekk fej jiena meta tlaqt mill-vibe sena ilu ma kelli l-ebda pjan x'ħan nagħmel, ġifieri ma tlaqx għax kelli opportunità ta' xogħol ieħor. Anzi, ma rridx li jkolli opportunità ta' xogħol ieħor, jiena rrid nitlaq biex nistrieħ. U fil-fatt jien għamilt 3-4 xhur suppost nieħu break, xorta konti għat nivvinta nagħmel l-emmula, għax jiena freelance u hekk dejjem bqajt nagħmel, ġifieri ma qtajtx kompletament, imma l-idea was li I reset u naħseb l-ewwel darba li ħadd vakanza ta' xahar snin f'ħajti. Is-sena li għaddiet. Għaliex qabel kont dejjem nippjana s-safar madwar ix-xogħol. Hemmhekk fejn għadd. Tiftakarx ġurnata partikolarment sewda? Ħanajlek jiena kienu jiġu numru ta' momenti fejn tqum filgħodu ma tkunx tqum mis-sodda ma tkunx tmur ix-xogħol. Mbagħad tmur ix-xogħol, tixgħal il-mic, you put on the character, you put on the mask, you're funny, tissi spiċċa l-programm, tbaxxi rasek tmur id-dar u tkompli tħossok ħażin. U terġa' tagħmilha. Ġifieri hija parti mill-xogħol tagħna wkoll. Ġifieri if you're having a bad day, deal with it. People want to be entertained. And people listen to a certain type of show because they want to be entertained. Ġifieri ma nagħmilx soap opera. Taf kif, ġifieri sfortunatament you have to be funny. It was part of my therapy wkoll. Imma min-naħa l-oħra hemmhekk fejn tibda tħossok qed tkun miegħek innifsek mhux onest. Ġifieri hemmhekk fejn tibda tgħid naqawis. X'tib ta' terapija għamilt jew x'tib ta' forma ta' mela hemm tipi differenti ta' affarijiet, hemm minnhom fej ġast hija affarijiet bħal huma meditation. Hemm terapija professjonali wkoll. U hemm momenti fejn ukoll letteralment tiftaħ qalbek anke ma' nies li taf li ġenwinament interessom. Ġifieri jiena stedi ngħid jiena tfajla, pereżempju, tieħu paċenzja kbira ħafna bija meta tara li jiena nkun stressjat fuq xi ħaġa, anke jekk mhux neċessarjament qed tifhem dwar xi qed nitkellem, tinteressa ruħha fli qed ngħid u tgħin u kultant l-ikbar terapija hija li tkun f'pożizzjoni li tista' titkellem. Anke mal-ħajt. Imma li tħoss li mal-ħajt forsi għax ma jisimgħux daqshekk. Imma meta tħoss li tista' titkellem u tista' tesprimi lilek innifsek, u mbagħad hemmhekk that's already. Għaliex meta tkun qed bagħti speċjalment aħna l-irġiel again, egos. Aħna l-irġiel għandna egos kbar. Aħna l-fatt li naslu biex ngħidu minix inħossni sew,
ħafna drabi nkunu wasalna viċin wisq tal-limit meta nitkellmu, ħafna drabi nitkellmu tard wisq. Illum il-ġurnata ma niddejqax ngħid jekk xi ħaġa m'iniex komdu biha, ma niddejqax ngħid u nuri ngħid isma' m'iniex komdu ta' biha di let's da kullum il-ġurnata nagħmilha ma' sħabi wkoll. Jiġifieri nagħmilha ma' sħabi jekk nara li xi ħadd qiegħed overwhelmed pereżempju jew nibda nara isma' għandi bżonnu jagħmel hekk, imma naf li jekk ħanajd li jagħmel hekk da ħanġennu isma' jew problema jekk tagħmel għadej fil-każ mhux problema, let's figure it out. U hemm momenti fejn anke jien forsi fuq ix-xogħol anke llum il-ġurnata inħoss li anke jekk xi ħaġa ritta lesta sal-lum, isma' di mhux se tkun lesta sal-lum, irid naċċetta li aħna bnedmin mhux magni. Wara l-vibe kemm domt f'dan il-perjodu? Għamilt bejwet uħor 3 xhur. Immedjata kont għamilt isu bejwet uħor għat ħanamel xahar marrit naf b'xejn. Jiġifieri to be honest li U f'dak ix-xahar x'għamilt? Xorta konti għat niprepara kien hemm affarijiet bħal hija l-maratona tal-volleyball volontarjat u hekk, ġifieri kien hemm ħafna minn dak li qed isir. U mort ħafna baħar ukoll. Sibu terapeutiku qed nassumi. Sena li għaddit kelli l-isbaħtan li qatt kelli f'ħajti. Il-friva. Ġifieri le, sibu gawdejt lil nnifsi, anke jekk qiegħed id-dar u ġast qed nara t-television, u minn ġet niċċekkja l-mobile biex nara x'ħajduq biex nara jekk ġib xi ħadd email u hekk, kien żmien illi vera rilassajt. F'dak il-perjodu skoprejtu l-meditazzjoni? Le, qabel. Kif? U qabel fl-ewwel darba li kelli l-ewwel darba li kont I was in a dark place. U għalhekk jiena dejjem nitkellem dwar kemm importanti fis-saħħa mentali li jkollna dal-famuż toolkit li ngħidlu jien illi inti titrejnja lilek innifsek biex meta xi ħaġa ħażina tkun qed tiġrilek tkun taf x'għandek tagħmel. Inti ma tistennax li tweġġa biex tiftak tib tal-first aid u tibda titgħallem x'ħad tagħmel intu tiżvina. Inti tmur tagħmel kors tal-first aid biex jekk qatt xi darba ġara xi ħaġa you know how to react. L-ewwel darba li jiena sfortunatament jew ma naqsir ngħid sfortunatament l-ewwel darba li jiena għaddejt minn problemi ta' saħħa mentali dak it-toolkit ma kienx hemm. Sena li għaddiet, hemm kien. U Alla ħares ma kienx hemm, għax is-sitwazzjoni tas-sena li għaddiet kienet ħafna iktar tens, kienet ħafna iktar serja minn ta' snin qabel. Jiġifieri meta tikkumpara x'kienet jittriggerjani 4 snin ilu, x'kienet jittriggerjani s-sena li għaddiet. Il-bilanċ huwa differenti ħafna. Alla ħares jiġifieri kważi snin ilu ma kellix episodju illi ġalni inrawhem ġofija ċertu anka mentalità u ċertu affarijiet ta' kif nagħmilhom għax żgur I wouldn't have survived last year żgur. Kellek ċertu riżentiment għal fatt li kont persuna pubblika? Ħanajdlek, li tkun persuna pubblika fix-xogħol tagħna hija it's part of the game. Le, ma li għażilt dik il-triq. Laqas xejn, jiena anzi. Għas meta kienet tkun tensa pubblikament l-affari. Ħassejt illi kieku l-manager kien xi ħadd li n-nies ma jafux, ma kienx tkun hekk. Jiġifieri hemmhekk fejn l-istess hemm line bej jiena bħala persuna pubblika u jiena f'ċertu rwol. Dak il-line was being blurred. Kieku dan il-manager ħadd ma kien jaf min kien, I would have not been such an easy target. Però minnaħa l-oħra it's-part and parcel, ġifieri x-xogħol jien aċċettajt li nagħmlu. Taċċettaħ. Ġifieri x-xogħol jien aċċettajt li nagħmlu, ma jiddispjaċinix llum il-ġurnata inħares lura lej iż-żmien li għamilt vibe. B'ċertu nostalġija wkoll għalkemm inħares u nibda ngħid Madonna. Taf kif u forsi anke nirrabja miegħi nnifsi li ħallejt ċertu sitwazzjonijiet forsi jsiru għax again wara kulħadd taref, imma ma nħares lura bħala żmien iswed, ġifieri nħares fih bħala żmien illi jiena kbirt, ta' madwar kibru wkoll, il-brand kibret u flimkien għax jiena mhux jien kont imma konna grupp sħiħ ta' nies għamilna affarijiet spettakolari. X'kienet l-isbaħ parti ta' dik l-istorja? Jiena għalija l-studios. Ġifieri jiena għalija illi konna niċċajtaw meta konna f'basement fi spazju żgħir u konna ngħidu xi darba tafferiet inkun nagħmel il-programm u nħares barra mit-tieqa u nara t-toroq taħti u nagħmel hekk u d-dawl kif suppost u hekk. Illum il-ġurnata dak. Ġifieri we didn't cut corners meta sar l-investiment fl-studio u xi ħaġa li
kont vera grata liha. Il-post huwa impressjonanti. We didn't cut corners. U hemmhekk fej l-investituri u l-management u l-owners u l-komplement tal-management hemmhekk fehmu illi jekk nagħmlu xi ħaġa nagħmluha sew u din hija l-opportunità biex nagħmlu xi ħaġa sew. U hemmhekk fej anka fej kont ġifieri fej konna kien nitkellmu pereżempju ċuċata ħanajt, kien nitkellmu fuq amara, isma' ma ħanieħdu l-amara li għandna u jew le. Xej, kollox ġdid irrid, siġġijiet ġodda. Kazz kbir, Kienet u saret bis-saħħa mhux tiegħi, saret bis-saħħa tan-nies li finanzjarjament ovvjament ħallewna noħolmu tagħna l-opportunità li noħolmu. Però anke tat-tim. It-tim kollu illi hemmhekk litteralment emmen fil-viżjoni u ġibed ħabel wieħed. U dik hija d-differenza bej dik il-fażi u fażijiet oħra. Ġi meta kulħadd jiġbed ħabel wieħed, l-impossibbli tagħmlu. L-impossibbli tagħmlu. Ġifieri dalgħodu ma titkellimna tajtek eżempju. Jiena xi ħadd qalli darba, qalli in management, if the team is behind you, you can make a bad decision work. Sajja mhux qed ngħid li ħadd deċiżjonijiet żbaljati, imma jekk għandek coach tal-futbol u jagħti coach lit-tim u jgħidulhom minn hawn ħanattakkaw, issa jista' jew kulħadd jgħid qal il-coach ma naħsibx li l-aħjar idea ma jekk il-coach iridna nattakkaw minn jekk kulħadd jiġbed il-ħabel xorta fil-mod kif qed jgħid il-coach, b'xi mod jew ieħor your chance of success are bigger. Jekk minn naħa l-oħra jkollok nies li bda jgħid le dal-coach ma jafx qed jagħmel le mela jien xorta jiena la bibi minn hawn ħanitla' jgħid li jrid. Hemmhekk fejn jibdew ix-xquq. Għalhekk fil-futbol pereżempju fl-isport ġieli jkun hemm dawn l-upsets fejn tim kbir jitlef ma' tim żgħir għax dat tim iż-żgħir joħroġ and sticks to the bloody plan. U tiġri, issa mhux qed ngħidlek jiena kont kaptan u kont dittatur, imma jiena kont f'pożizzjoni fej ċertu deċiżjoni tkelli noħodhom. U jekk jiena ngħid isma' guys bej A u B qed nifhem x'qed tajdu imma bdija jkollna mmorru. Bdik immorru. Hemmhekk fej kif għatlek jekk kulħadd jiġbed ħabel wieħed l-impossibbli jsir. U jiena rajtu jsir bl-istess nies. Meta tistudja l-game theory, ma nafx intix familjari mal-kunċett tal-game theory. Bażikament game theory huwa metodu li inti tagħmel aqwa żliet biex fi kwalunkwe ċirkostanza spiexna. L-idea hija hemm 3 fatturi li waslu għas-suċċess. Il-massa, ġifieri kemm għandek nies essenzjalment, kemm għandek nies u kemm għandek flus, kemm għandek riżorsi. Mbagħad l-oħra hija l-enerġija kemm huma committed għal din l-idea. Jena jkollok nies li huma ġeni, pereżempju. Imma jekk mhumiex committed għall idea mela insejja. Ma jekk ikunu mhux daqshekk bravi imma verament committed, għandek multiplier effect tajjeb ħafna. Eżatt. Mbagħad l-aħħar waħda hija coordination. Kemm huma kapaċi kif qed tajt inti jiġbdu ħabel. Jiena dik kollox. Ġifieri meta tinduna meta tibda tara x'kapaċi jagħmlu mhux biss ġo stazzjon tar-radju kullum kien, meta kultant tara anke fix-xogħol tagħna tara film, pereżempju. U tajt damluh 3 minn nies dal-film u jkun tajjeb. Tajt. Kif jista' jkun? Sempliċi. Ġibdu ħabel wieħed. Ekku, jkollhom commitment reliġjuż. Bibta tal-podcast kif qegħdin hawnhekk nixtieq infakkarkom sabiex iżżuru l-paġa tal-Każin, tafsu like, tafsu subscribe għax inwedukom li l-Każin din is-sena se jkun l-iżjed pjattaforma ta' dibattitu f'Malta, eċċitanti, ħielsa, kritika, riċerkat. So naħseb fimtuh il-punt. Morru, tafsu like, subscribe. Ciao. Wara da kollu speċa. Il-futur tal-radio f'Malta fejn taraħ sejjer. Jien nemmen li potenzjal hemm, però bl-istess mod li ftit ta' snin ilu radio stations lokali sabu mod kif jerġgħu jiġu relevanti u qabżu fuq qabżu fuq social media u qabżu fuq mod kif jaħdmu iktar viżwali u ħarġu personality radio and suddenly they made radio sexy again. Nemmen l-lum il-ġurnata jridu jerġgħu isibu l-istess ħaġa u li jirrepetu l-istess ħaġa over and over again, it's not gonna work. Ġifieri potenzjal hemm. Ġifieri l-istazzjonijiet tar-radju madwar id-dinja miftuħin għadhom. Però bl-istess mod ma tistax tinjora l-fatt li pereżempju television qed nitkellem, l-MTV kellu jagħlaq. Għalfejn għax l-MTV
ma dattax il-formula. Baqa jur il-music videos, illum il-ġurnata jek inti tittara music video ta' diska, ma tixarx l-MTV u tajt posta Rosario biex forsi doqlok id-diska li trid tidħol YouTube, so tilifa dik. U bl-istess mod li daw il-platforms għedin jaddattaw, għaxan katara kif qed jaddatta Spotify u tinduna li Spotify qed jagħmel ċertu affarijiet biex joqtol YouTube. Bl-istess mod irid jaddatta r-radio. It's very simple, ġifieri il-media landscape qiegħda tevolvi, tibqa' tevolvi, jibqa' liħlok, imma jrid jaddatta wkoll. Fundamentalment taf x'irid jinbidel għandek idea? Naħseb illi Kellek l-idea tal-komunità. mill-lat ta' leġislazzjoni jrid jinbidel żgur. Ġifieri leġislazzjoni il-liġi. Ġifieri fejn tidħol inti titqis illi dak li qed jagħmlu media tradizzjonali huwa jaqa' taħt il-kappa tal-Broadcasting Authority. Min-naħa l-oħra, dak li qed isir online bħal podcasts ma jaqax. So sfortunatament daw diġà qegħdin jaħdmu within restrictions. So anke hemmhekk hemm bżonn li ċertu leġiżlazzjoni li saret żmien ilu u li saret bil-ħsieb illi meta taħseb media, definizzjoni ta' media kienet radio, television, naħseb aqas gazzetti ma jqgħu taħta. Illum il-ġurnata definizzjoni ta' media hija differenti, il-mod kif l-opinjoniet qed jitwasslu huwa differenti, ġifieri ħafna affarijiet irid jinbidel. Xorta nemmen illi media tradizzjonali, radio tradizzjonali għandu jżomm ċertu dekor. Ġifieri jiena fil-passat kont inħares lej preżentatur tat-television u togost preżentatur tat-television għax ikun jaf jikkomunika, ikun elokwenti, ikun jaf jispjega ruħu mingħajr ma jaqal ċertu livell. Jiena nemmen li dak il-livell għandu jinżamm ukoll. Imma anka fuq l-internet? Le, l-internet hija ħaġa oħra. Però Allora, ġinti għattajt. Però l-internet hemm Nilleveljaw il-playing field. Mela, fir-realtà l-internet huma n-nies li għamluk. Sewwa, u m'għandniex immorru l-estrem taċ-Ċina fej influencer biex itella biċċa kontenut dwar dit-tazza rid ikun gradwat fit-tazzi. Però fiċ-Ċina hemm ċertu kontroll li inti ma tistax taqbad u titkellem dwar ċertu affarijiet jekk m'għandekx ċertu edukazzjoni fuq is-suġġett. I don't think that's completely horrible. Fej jidħol dak illum il-ġurnata faċli tagħmel podcast. Le. Faċli, le, mhux faċli tajt jien nagħmel podcast. Il-barrier of entry huwa baxx. Il-barrier of entry huwa baxx, imma fir-realtà tkun responsabbli wkoll. Ġifieri jiena nifhem ir-responsabilità li nkun bil-qiegħda wara mikrofon u qed nitkellem. Ma naħsibx li kulħadd jaċċetta u ma naħsibx li kulħadd jifhimha. Fejn tara l-iktar li podcasters jew nies li jaħdmu online jonqsu minn dik ir-responsabbiltà? Jiena pereżempju ma mpejjibx. One of the reasons għalfejn ma mpejjibx hija li xiena meta kelli program kont għadni żgħir u kont naf li jaraw nies li huma żgħar minni, ma rridx li jaraw dak it-tip ta' role model. Ġifieri inġib ruħi bil-mod kif irrid l-influenza b'mod pożittiv. Jiena nemmen l-influencers l-istess ħaġa wkoll. Influencers, podcasters, min jagħtu online, min qed jgħix fil-ħajja pubblika, isma'. Be the person you want people to look up to and be a good person. Ma nafx spiegajt ixtajja. Spiegajta li qed nipprova nifhem fejn tara li l-iktar tinqabeż dik il-linja. Ħanelek, podcast sessaċ mhux daqshekk. Però għaw ħafna numru ta' influencers, numru ta' nies li jtellaw il-content sfortunatament ikunu ċuċati li qalu li ġalu għamorru viral u daw f'daqqa waħda jsiru opinjonisti kważi u nibdew nħarsu lihom daqs li kieku ma esperti fis-suġġett, le mhumiex. Jiġifieri hemmhekk irid ikollok responsabilità jekk int ħatajt xi ħaġa trid tkun responsabbli għaliha. U jien naħseb illum il-ġurnata sirna peress li hemm din l-element ta' fast food kważi fil-kontenut sirna u tella u mbagħad naraw. Meta fir-realtà jiena bil-kontra, jiena qabel intella xi ħaġa naħsibha. Ġifieri kultant irridu nifqu naħsbu ftit fuq xi ħaġa qabel nagħmluha, qabel ngħiduha, qabel ntellawha. Peress li naħdem online, verament jien nara li hemm isa xafra taqta' miż-żewġ naħat. Għax inti għandek il-parti li hija għalija bħala xogħol li nagħmel imnalla kien l-internet. Mhux hekk. Għax bl-ebda mod ma kien ħajrnex nagħmel xi ħaġa bħal da fuq
fuq il-mezzi tradizzjonali. Allora, Però inti responsabbli wkoll, John, tal-li tagħmel u tal-li tajt. bla dubju, Ġifieri jiena naf ir-riċerka li tidħol, Bla li dubju. tagħmel. Ġifieri inti leħos responsabilità kbira ħafna. ġifieri u dik ir-responsabilità inti tapprezza u inti tħossa x'inti ħdimt f'mida tradizzjonali. So dak l-element ta' responsabilità inti tħossa. Inħossa wkoll għax bniedem li napprezza l-lejaltà. Ġifieri jekk inti slifni widnejk, tajtni satej, sa ma nafx kemm nparlaw jiena, inti satej tliet. Skaku jiena abbużajt mill-fatt li inti għandek naqa' simpatija għal dal-podcast, inti issa tħoss li jiena fedabbli u nqgħod nimlilek moħħok bl-imbarazz għaskapitu għal-vantaġġ tiegħi u għaskapitu tiegħek. Dik insiba xi ħaġa oxxena ħafna. Però mbagħad hemm il-problema ta' min ħajiddeċiedi sa fejn nista' ngħid ċaġ. Nista' ngħid pereżempju jiena naħseb li naf tali ħaġa hija ħażina, nagħti l-opinjoni tiegħi fuqha. Ħaġa mod u mod kif twassal opinjoni. U li twassal opinjoni ma fejja assolutament xejn ħażin u kulħadd huwa intitolat tal-opinjoni. Hija l-mod kif targumenta iktar milli twassal opinjoni. Jekk inti taħseb li dit-tazza tkun isbaħ kwadra u jien naħseb li tkun isbaħ tonda, jien u inti jista' jkollna konverzazzjoni sħiħa dwarha b'mod rispettabbli. Ma jekk jiena niġi u ngħid kull min jaħseb li dit-tazza hija kwadra u ignorant, x'ħadd minna. Jiena ara li tgħid l-ignorant ma nasibx li hija l-iktar ħaġa problematika u naf li inti ma ħadd xejn minnha u nittama li Imma dik hija d-dinja tossika li ngħixu fiha, dik hija d-dinja li rridu ngħixu fiha fejn aħna nħossu li biex jien nirbaħlek argument flok niddibattu rrid inkisrek. Le, hija ħażina, ġifieri. Għalija huwa metodu ħażin u ġieli pereżempju tiġi fil-każin xi ħaġa bħal di. U mal-ewwel nidentifikaw mal-ewwel ngħid isma' m'intix terbaħ l-argument billi qed tgħid li pereżempju jien għandi intenzjoni tħażit fil-mistoqsijiet tiegħi. Però il-mistoqsija tibqa' min ħajiddeċidek dik il-ħaġa nistgħu ngħidu jew le. Fil-mod li nara d-dinja jien għajda, però u jiena ħanajdlek isma' jekk inti minn għalik li jarbaħ l-argument għax qed tajjel ħadd Għajda b'responsabilità, jiena dik ngħid. Jiena jekk jiena ma nżommx lil innifsi milli nitkellem ħażin fuq ir-radio, mhux għax ħanaqla multa mill-Broadcasting Authority. Għax inħoss li m'għandix għalfejn nitkellem dak il-mod biex ngħid storja. Ġifieri il-filtru m'hemmx għalfejn ikun persuna, il-filtru għandek tkun instess għax inti qed tażel li titkellem. Li qed nipprova nifhem speċa kif toħloqhom il-guardrails milli qed nifhem. Hija responsabilità jiena li hija responsabilità tal-individwu. Hija tal-individwu u forsi aħna bħala nies pubbliċi meta naraw nies li qed jaqbżu l-linja u nkun qegħdin f'dibattitu pereżempju magħhom ngħidux ma' bro, qed taqbes il-linja. Il-karozzi, l-ewwel karozzi li ħarġu kienu ħafna iktar slow mill-karozzi tal-Lumilġana. Tal-Lumilġana tal-magni tal-karozzi ma b'saħħithom. X'nagħmlu ma noħorġux magni f'karozzi b'saħħithom għax in-nies ma jafux isuqu jew inkella tgħid isma'. Jekk qed tixtri ma' ċertu tip ta' karozza jew jekk qed issuq ċertu tip ta' karozza xorta tissuq b'mod responsabbli. Responsabilità hija fuq il-persuna, ġifieri. Elef hemmhekk naqblu ma' hemmhekk naqblu. Lejna l-inkwit. U again, u anka jekk l-istat ċertu. U anka li xina tkellimt ħafna dwar konflitti. U dwar konflitti fil-passat tiegħi, fil-roles tiegħi and what not. Jiena illum il-ġurnata naċċetta wkoll. Il-verżjoni tiegħek tal-verità hija differenti mill-verżjoni tiegħi tal-verità. Jiena ma ġejtx għatlek li qal ħadd ieħor mhux minnu. L-ewwel ħaġa kulħadd għandu emozzjonijiet, sitwazzjonijiet li għaddew minnhom. Jiġifieri jekk kienu int kellna argument fuq xi ħaġa, inti ħadd tmur u tajt il-verżjoni tiegħek, jien ħamur ngħid il-verżjoni tiegħi. Inti ħadd tkun konvint li qed tajt il-verità u jiena llum konvint li hawnhekk ma kdibx. Jista' jkun qed tkun naqra ġeneruż ukoll. Ma Imma il-verità, issa il-verità vera ta' xġara, ċansi sar il hija somewhere in between. L-ar verżjoni tiegħi u laqas il-verżjoni ta' ħaddieħor mija l-verità pura, ġifieri. Bibtiegħi il-pata krips metodu artiġjanali u mal-krips favoriti tiegħi minn il-borza anke ċieħ ta' rosemary jifqaw għandhom il-hyoelic sunflower oil li jagħmluhom ħafna aħjar għas-saħħa. Tabjera, m'għandekx idea, u mhux se jkollok għax ħanispiċċa. Pata, Italian quality guaranteed. Bella, inti tagħmel il-volontarjat ma' Dar tal-Providenza.
Iva. U fil-bidu nsona tkellimna fuq il-volleyball, wednikom li ħanajdu dwar il-karriera ta' Mila Xiro, Fakar, u għara li ħadnikom dawra mad-dinja. Eżatt. Zammejna l-kelma. Zammejna l-kelma. Għara għam aħna nisa autentiċi u simpatiċi. Eżatt. Għajdlina għal fuq Le, jina id-dar tal-Providenza, jina kon nilaf volleyball, kont waqf nilaf volleyball ta' xi 18 sena u xi 3 snin ilu ġitni l-opportunità biex nilab il-volleyball fil-maratona tad-dar tal-Providenza. U eżin nilab il-volleyball ġifiri li nittrejnja biex forsi nkun mażul wieħed mill-plejers għaliex meta tiġi l-maratona tad-dar tal-Providenza li ssir ta' kull sena. Da jkun hemm numru ta' atleti, ġifiri numru ta' plejers, bieġament ikunu bejatori soċ design ruħ. Illi daw jibdew jittrejnjaw minnhom iridin tażlu 40, ġifieri hemm point system, li għajja tendenza, skor fiżiku, skor tekniku, ħafna affarijiet. U ħankun kompletament onest, l-ewwel darba li tħalt għal-maratona tal-volleyball, tħalt biex nilab volleyball. Imma mek skoprejt nies li qatt ma marru d-dar tal-Providenza jew li qatt ma kellhom x'jaqsmu fejn tidħol id-dar tal-Providenza di diffiċli jifhmuha. Imma jiena mek fimt għalfej hemm ċertu passjoni minn ċertu nies li d-dar tal-Providenza. U llum il-ġurnata il-volontarjat tiegħi fejn tidħol id-dar tal-Providenza mhuwiex biss f'dawk it-3 xhur tas-sajf għal-maratona, imma prattikament huwa s-sena kollha. Jiġifieri jiena matul is-sena kollha b'xi mod jew ieħor inkun qiegħed involut f'xi ħaġa li tkun qiegħda tagħmel id-dar tal-Providenza għaliex nemmen X'inhu l-involviment tiegħek magħhom? Jiena qiegħed fil-bord tad-diretturi tad-dar tal-Providenza. U mbagħad qiegħed fuq numru ta' committees jew inkella gruppi illi nkunu għadin norganizzaw affarijiet differenti għall-an ta' fundraising iktar minn kollox. Għalfejn għażilt id-dar tal-Providenza mill-laqdiet kollha? Oriġinarjament biex nilab volleyball. Le, ma eventualment. Imma mbagħad meta tidħol id-dar tal-Providenza, tifhem il-ħajja kemm kapaċi tkun sempliċi. Ġifieri hawnhekk tkellimt fuq il-ħajja kemm ittestjatni u kemm fil-veru sens tal-kelma tefatni f'sitwazzjonijiet li kelli nittestja r-reżiljenza tiegħi. Hemmhekk tinduna l-ħajja kemm kapaċi tkun sempliċi u kemm kapaċi tkun feliċi wkoll. Jiġifieri hemmhekk jekk titkellem dwar imħabba li turi persuna lill-oħra fuq mod jiġifieri b'mod mhux ta' relazzjoni, ma mod ta' mħabba li tħobb il-persuna oħra, hemmhekk tifhem vera x'inhi. Jiġifieri jiena ma tantx ikollix naqsam mar-residenti, però xina x-xogħol tiegħi huwa aktar min-naħa l-oħra x-xogħol li nagħmel. Però hemmhekk tinduna s-sempliċità vera, ġifieri daw għandek ir-residenti li ġieli l-highlights tagħhom tal-ġurnata jkun għaliex ħarġuhom jieħdu ġelat u tibda tajtina jagħtaw. Ninkwietax dik l-email ma battix. Għax qiegħed nitkellem ma' Ġon u daq u vibra l-mobile u ma nafx minn bat. U dak kelli nibatlu hekk u liħor għamel li hekk u mhux se jaqdini. U fir-realtà tista' tgħix ħajja daqshekk sempliċi, daqshekk feliċi u tkun fil-veru sens tal-kelma fil-paċi. U hemmhekk jekk xi ħadd jiġi jgħidlek kemm qed nieħu gost qed narak, taf illi veret jgħidilek, jekk xi ħadd hemmhekk jiġi jgħidlek kemm qed nieħu gost jalla tirnexxi hemmhekk taf illi vera dejminet. M'hemmx daw l-affarijiet kollha li sfortunatament over the years aħna tallimna nittolleraw jiġru madwarna fid-dinja mbarra. Ġew ma jeżistux. Però trid naqgħem it-tnejn jew mis-sempliċità u mill-kaos? Le, trid naqbel jiena li kieku ma joġobnix il-kaos u l-ġen, kieku ma nikkommettix li nagħmel l-affarijiet kollha li nkommetti li nagħmel u I live on that high li nkun għaddejjek. Imma il-volontarjat jagħtik xi ħaġa li diffiċli ħafna ġimgħa mhux imkien ieħor. Jagħtik ċertu serenità, jagħtik ċertu paċi, jagħtik ċertu dak illi kif inħossni wara li nagħmel biċċa xogħol għad-dar tal-Providenza li tmur tajjeb, il-mod kif inħossni hemm, imkien iktar ma nħossu. X'kienet l-aħħar ħaġa li għamilt mad-dar tal-Providenza jekk li vera? Le, bħalissa dejjem il-preparamenti għall-maratona tal-volleyball ta' din is-sena. Però diġà internament qed ngħidu isma' fl-ewwel tas-sena meta nagħmlu hekk x'nistgħu nagħmlu. Ġifieri hemmhekk hemm tim li u jorqod jaħseb fuq kif jista' jagħmel biex jiġġenera aktar fondi għad-dar tal-Providenza. Ġifieri hawnhekk qed nitkellmu again, if you were to look at it from a business point of view, ġifieri to make ends meet and what not, post bħad-dar tal-Providenza għandha bżonn bejgħet 7 miljun euro fis-sena.
biex topera. Ġifieri hemm nies li xogħolhom huwa jinkwetaw minn fejn ser jiġu daw 7 miljuni. Minn fejn jiġu eventwalment. Believe it or not, mill-ġenerożità tan-nies. U dik hija li hija affaxxinanti dwar id-dar tal-Provvidenza. Jiġifieri inkredibbli hemmhekk huwa miraklu ta' kuljum. Ta' kuljum huwa miraklu u jekk inkun qegħdin nitkellmu internament u nibdew ngħidu ma doffi naqsu l-affarijiet irridu naraw x'ħan nagħmlu għax pereżempju hemm dik il-binja wasal il-plumbing għajt li l-għada ħitfaċċa plumber jgħidilna nistarejnkom xi ħaġa. Ġifieri daw isiru b'mod regolari. Ġifieri Għalfejn taħseb li tiġri? ma naf, jien naħseb jew hemm xi spiritu li qed jgħid isimha d-dar tal-Providenza, let's make sure we stick to the name, għaliex inkredibbli imma ġifieri dawn l-affarijiet huma tal-bliħ. Tal-bliħ fil-veru sens tal-kelma. Għalfejn importanti għas-soċjetà li jkollna d-dar tal-Providenza? Importanti għaliex qabel ma kien hemm id-dar għax jiena l-mistoqsija wieġeb mistoqsija oħra. Kieku ma kienx hemm id-dar tal-Providenza, daw il-persuna b'diżabilità, x'jiġri minnhom? Għaliex fil-passat li kien jiġri li persuni b'diżabilità li l-familja tagħhom ma setax iżommhom anke jekk kellhom 18-il sena, kienu jinbagħtu f'dar tax-xjuħ. Jew f'isptar. Jiġifieri id-dar tal-Providenza qiegħda hemm biex tagħti dinjità lil dawn l-individwi illi bħalna kollha kemm aħna jixraqilhom ħajja ta' kwalità u ta' rispett. Kif itwilhom din-dinjità? Billi ħaġa l-ambjent huwa ddisinjat biex daw ikunu jistgħu jgħixu komdi u mhux again kif għadlek, ġifieri dal-aħħar id-dar tal-Providenza ħadet ġieħ ir-Repubblika u l-Father Martin li jmexxi id-dar tal-Providenza mar jieħu l-medalja flimkien ma' residenta li di meta kienet ta' żgħira, meta kienet ta' żagħżugħa, kienu tefawha f'dar tax-xjuħ. Ġifieri l-fatt li daw tagħtihom id-dinjità hija l-iktar ħaġa importanti u l-prijorità tad-dar tal-Providenza hija dik illi tagħti d-dinjità lill-residenti tagħha. Mhux qed nuża l-kelma pazjenti, mhux qed nuża kliem ieħor, residenti daw din hija d-dar tagħhom. Jiena meta mmur id-dar tal-Providenza għatlek ma tantx ikollix naqsam ma' residenti, għalfejn għaliex daw din hija d-dar tagħhom. Jiena mmur fl-erja fejn hemm l-uffiċċji, jien m'għandix dritt nidħol fl-erja fejn daw joqogħdu fil-kmamar tagħhom, id-dar tagħhom. Dak Father Martin partikolari? Father Martin King. Il-qajt miegħu darba u beda jispjegali speċa kemm għandu bżonn jiġbor flus u hekk. Għatlu ma kif inti daqshekk relax? Għax hu rilassat. X'tista' tgħidilna dwaru? Le, Father Martin jgħix id-dar tal-Providenza ta' kuljum. Ġifieri Father Martin li hemm bżonn fid-dar tal-Providenza jagħmlu u jara kif ser jagħmel biex l-residenti jkompli jagħtihom dak illi mhux illi għandhom bżonn jew dak illi we want to spoil them ta' imma dak illi jixraqilhom, dak illi għalija għandu jkun tagħhom bidritt. U Father Martin jekk hemm bżonn jagħmel xi ħaġa, jekk hemm bżonn jiċempel biex jieħu xi ħaġa jew biex dak mhux seddejja jiċempel. Mhux seddejja jagħmel wiċċu mhix kelma tajba, ma mhux seddejja jistaqsi fejn hemm bżonn għajnuna. X'tant jemmen fil-valur ta' dak li qed jagħmel u ta' dak li tagħmel id-dar, illi bħalna kollha kemm aħna jien ma niddejjaqx illum il-ġurnata jiena inċempel nitlob il-pjaċiri fisem id-dar tal-Providenza mhux għalija. Jiġifieri inċempel li xi ħadd miegħi ngħidlu isma' ħanabbuża mill-biberija tagħna għandi bżonn hekk u hekk. Fejn tista' tgħinni, kemm tista' tasal. U jekk hawn xi ħadd qed jisma' li jista' jgħin? Dar tal-Providenza dejjem għandha bżonn lajnuna, jekk hemm xi ħadd li jixtieq jgħin fuq livell volontarju żgur mhux forsi ikellem dirett lid-dar tal-Providenza. Tista' tingħa xi email pereżempju biex nitfgħuh fil- Mela, dar tal-providenza.org hemm il-kuntatti kollha qegħdin hemmhekk u minn hemmhekk imbagħad jigwidawhom anke. L-amministrazzjoni għax skont dak li jkun fejn jixtieq jgħin, jiġifieri hemm min ikun jixtieq jgħin min-naħa ta' residenti, hemm min jixtieq jgħin mod ieħor. Jiġi jgħid isma' jiena naf għandi kumpanija u nista' nipprovdi ċertu affarijiet jew hekk. Jiġifieri kull għajnuna merħba bija. Mela, Frank, minn Drunken Angel għall-sfida, għall-Mistra, għall-Lemcast, għall-Terry,
dak il-moment tense f'ħajtek lura l-Stargate qabel il-futur tiegħek. Nibqa' noħlom, nibqa' nkun kreattiv u żgur mhux forsi nibqa' nkun pożittiv. Anka jekk forsi fil-passat kien hemm momenti fej għalmuni nuża dawk l-affarijiet jiena jalla nuża anka li naf il-ftit li tallimt biex nallem il-ġenerazzjonijiet futuri wkoll. Ġifieri jiena nemmen ħafna b'mentorship, illum il-ġurnata very happy illi jekk hemm bżonn nersaq lil mill-spotlight u kważi nieħu iktar rol fuq wara fejn hemm mentorship u qed nigwida għaliex hawn ħafna talent Malta, hawn ħafna dejat tajbin Malta, irridu nrawmuhom però. Bro, ma fadalix mistoqsijiet, xejn saqsik, grazzi ħafna tal-ħin tiegħek. Oġbetek l-esperjenza? Ħadd gost jien. Ħafna ħadd gost. Kienet U tajba. qed inħoss grizmeju ġawni għal wieħed li jaħdem fir-radio. Tajf Ifisser li għad ħafna. Ħdemna. Proset, men, proset. U grazzi tal-li kon daqsek miftuħa l-konverzazzjoni, napprezzaħ ħafna. Li żgħar ħaġa, anzi, thank you. Ta' meta tisegwi, grazzi għad-darba li jmiss, mela. Mela, tlaqna?